Nzel-milkom, unil-akom għal-podcast tal-lum, l-lum programmiħor speciali u għanna għestiħor. Ovvjament, il-melkim is soltu maħna fuq il-podcast, u l-lum maħna u koll għanna l-Mark Sammutsassi, kif għanna Mark. Mux għazin nitħabtu mal-ħajja u dik għanni xaħzila, imma la, ma maġiġti tħabat. Allura tajjeb. Tajjeb, dekka. <laughs> Għamel nibdew il-podcast, eh, nishti nħedġaċin nis um, biex jitlu fil-page ta' Special Intervention Security fejn mek. Uh, tista' wissibu security sa' l-okkazjoni uh, ta' kom tan speċjali fejn għandkom tġijiet, eccetera, eccetera. Etlu u fil-page taċan tarfejna fejn sa' u s-sibu diversi pal mal You jienaw pal-mal-bżin mel koll u s-sanħedġu daqxejn il-marku koll jenbisom. <laughs> fl istassi d u. Uh tkelmuni personali u kol jaw id niddiskutu xie affarijiet jew suġġetti differenti, bil-qalb kolletlu fil-pejġ ti għaj ragnar u emmek tistaw privat, kollo xie bejnietna, sakke ma tkunu xtridu li toħorġu xaġa fil-publiku, aħna ma nikkanċella u komx, palma jgħamlu ħafna ġifiri, xtaħseb melki. Għet jgħakkanċella ħafna nismin li jeder. Ġifiri kommenta anka għamlu subscribe fuq il-YouTube channel tana u emmek ħallunna kommenti tagħkom ħallulna l-likes <laughs> biex bekk għaddejjin. Dan ixxar bizna l-fuq minn 4600 mitru illi għedin segwuna. Ġifiri, grazzi mill-qalb u iktar matkomplu tamlu subscribe, likes u għek iktar kompli jarawna nis. Nibdew, laħwa, xtaħsbu. Mark, xaħġa li xtaħt nibdi l bija Uwa, għan urik dan il-retrat. U għalfej xtaqt nibda b'da d-retrat. Il-għaliex ma' Mark, dawk li l-om isegguna da' fuq il-podcast, konna tkellimna fuq dan l-imbiraktib, li kittieb Mark, fuq ħafna mill-affarijiet politiċi, specialment Joseph Muscat, ġifiri. kom taraw l-episodi li konna tal-lajna qabel, il-għaliex l-om u kol naqbaddu da' xejn fuq dan il ktieb ġifiri. Mark, minn dak izmin law? ċtaħseb li kellek raġun? Bċorti ħazina, Iva. Ġvina, mux għaddi u li kelli raġun, imma iktar metti għaddi zmin u iktar ma jħorġu l-affarijiet, Iva, n-nata raġun. il prezz ħalsu l-pajis. Ġifiri għalek, ma nħux pjaċi, jena Tajjeb illi jena kontrajt sew, kontrajt fil-bot, kontrajt fil-font, eccetera, eccetera. Ma xinstabajs, jena briċi. اما نحسبه خشب الزمين تاعني راجون احمري عندها اللي عندنا الاريديتا تاع عن البني ادم او السوتشاسور او ينات مورالي مو كهيار اه طيب. مو شيء بيش الخساره اللي ħalla waraħ muskat sewija. Ħan kun ċan li rridx illi min qed li nemmen li muskat kull ma għamel ħażin. Da' ħadd fid-dinja li kulma ma jagħmlu ħażin, muskat kellu l-aspetti pożittivi tiegħu kien jaffi maniġja, kien fċert jaffarit kellu raġun, fċert jaffarit irranġom, Imma ħafna affarijiet oħrajn ma ħasibx biżejjed dwarhom jew ħal parir jew inkella ħalla lil min imexxih minn jew u bniedam li ma jatix kas il konsekwenzi jew forsi u koll. Kienet jaħseb xista għadan jew personalment jew nisqribti jew. Da'na, izmin issa tirti għajdinna da kollu, da kol jena dak li xammejt, etu ġilib moċċar, ġilib moċċar għax tkun xamma, Inti ma tafx. Ma tafx, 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 Mux il-li jinista nipponta su bajja. il-ġurnalisti, min il-ġurnalisti, jem il-ġurnalisti li jamlu dak. U l-ġurnalisti jt jamluħ. Għalek jt najt t-san nafu. Jena nistenna li ħafna min dak li jena xammej t-san jinstab il-li verament Kamilak li ktibtu Mark il-ktib? Dak fil-fat u ta' artikli li kienu deru fil-Malta Independent on Sunday fuq medda ta' sentajni u tlijet għan bat ktibtlu d u l-ħruċ għan seħila ek biex naħti palmeta jkollok l-ilma likwidu, inti ta' għamlu ġo reċipjent biex tajt il reċipjent għal daw l-artikli U Andre De Battista, ġentilment mill li uh, daħla kritika għalieħ. Um, Iġverju, dawn l-artikli ikopru. L-axħar sentejn, sentejn un nofsta sta' Joseph Muscat para pre-ministru u l-axar għaw. U minn dak kol, ġaw ħafna affarijiet u kol, ġifiri minn l darba l-ktib. Għal-daw kien li huma interessati li jaqraw dawn l-ktib, inħedġu għom Flying at the Fall of Dusk ta' Mark sa' Mutsassi, minn fejn sa' wisibuħu Mark. Jek fadal din l-edizjoni, mill-ħwina tal kotba bħal l-agenda jew il-bid. Jien nistan il-BDL. ta' Il-BDL ta' San Juan. Inkella jista' jem edizzjoni internazjonali illi li fi li mumiċ mish stess u dik tinsab fu Amazon jew Barnes and jew dawn il-websites li u il-kodba. Mark, aħna diskutejna, you know, Melkim, kemm il-darba fuq x'ġara anka ta' rozjanku ġifieri il-ktieb li ħareġ Marka Milleri wkoll. Palla persuna li ktiebt il-kodba u forsi ħriex ċertu affarijiet. Dak li palma mel Mark, taħseb li kien importanti li johroġ, per esempio, affarijiet l li hriċtinti, per fuq Joseph Muscat, taħseb li kien importanti li Marka Milleri u kol ċertu affariet, pa tkun awtur ta' U għan importanti li ċertu detta l-ukol li johroġ, jew vera ristret fuq ċertu għaffarijiet. Għax inti u kolletta jitspeċi, kien għamma affarijiet li trittam l-reċerka fu om ċertu artikli, eccetera, eccetera. Pero ċertu affariet li dawn għanajtek ħafna minnom u manis publiċi. Għandu joħroġ ċertu affariet jew le? Iva, jena nemmen li jek inti għet toffri servizzi l-poplu biex t-rappresentax, il-poplu jirritu jaff minn inti. Allura l-ammont ta' privatezza li jistaj kollok u għazajr. Jiġifieri, di eżempju, hull Boris Johnson l-Ingilterra. Boris Johnson kellu eh, relazzjoni adultera barra miżwieġ, eh, ġew konċipiti żewġ titfal u għamel abort darbtej. U, u gazzetta Angliża ħarġiet li Boris Johnson kellu mhux biss relazzjoni barra żwieġ imma ta' din relazzjoni. Ġew konċipiti żewġ titrabi għatilhom. Għina maħoċ abort ma Et Qed ili trabi iktar preċiża. L-imħallef, ruħi, għagġilt, mela, Johnson fittisħom u deret u d-dimimħallef. L-imħallef sa' pilli, il-gazzetti għamlu sew, kiexfuħ, u għal. Il-għaliex, il-poplu għandu jkun jaf, xtib ta' persuna jgħat jgħal-ġi u jgħat jgħafdaħlu l-poter fidejx. Mela, jekk Boris Johnson u mister ta' illi mux bis jaqliba li l-martu. Imma bat mux darbija wahda, ma t-nej, jġifiri. Darbtejn, ma t-oċ ċatten, ħna da, adulti darba. xorta <laughs> jibsa li l ma darba, imma t-tini darba, l-ur inti għalajnek. U dal kienet jajt li mħallef, kienet jajt il-personalità ta' Jones in Itali, Lidhan, li dan, mux bisset jaqliba l-mara, imma konċepisċa darbija t-nejn u għatilom. Mela l-publiku għandu jkun jaf. Kieku Johnson ma kienx fil-politika, mu għaffari taħat xinu jgħamil, għaffari bis ta' martu u tal-ħabiba tijaw, illi ġela ta' borti xiju l-lulieda. Imma, la' darben titħal fil politika Għaliex, għax kif inti tiħu d-deċizjoniet fil-ħajja personali, għandu mnej, mux bil-fors, imma għandu bnej, jorbot, aħjar taħjar, jew jirrifletti ruħu f'kif inti tiħu d fil-ħajja publika. Però Imbagħad għandek il-filosfu Taljan, Benedetto Croce. Benedetto tfisser imbirek. U dal imbirek, Benedetto Croce, il kroċe tfisser salib, jajlek, il-poplu mandux jilħaq salib il-politiku. Għalix. Għax jgħajlek Benedetto Croce, l-importanti li l-politiku joffri soluzjoni jittajbin għal problemi ta' soċieta. Issa fil-ħajja personali ti għaw, jagħmel, inti meta t il-tabib najdu għana, jgħek il-tabib tijak ux fidilli il-mara jew jaqli bila. Jew jgħamela f-feri toħrajn. Inti l-importanti għalik li fejqek. U danu argument. Sakem, sorry, għamu għafek. Sakem, per eżempju, t-tabib ma jkunx favol l-abort, per eżempju, għallura jessuġġeri l-ak għaffari, t-abort iġi u kol. Imma tabib għandu jimxie ma deontologija l-etika professjonali, u jara l-opinjoni tal pazjent fejn l-abort u għalegali, fejn u malta daw

Ovvjament, kontra l-abort fil-prinċipju, però fċertu għacċazzjoniet naqbel. Ma dik opinjoni tijaj, jemmu għafat li daw li ridu l-abort għal kollox sa' d xhur Għet jgħamlu li ridu, għan kif jistajkonu kollok xaħat t-mur minn pillola t fil pubbliku ma ta' il illegali, ma xaffarijiet u ma dal l-pajis, u l kommissarju ta' l da' jenna bis fuq iż il-politiċi għalla da ma jmiss assolutament il e jgħacħar iktar issa minnek. Ma distax tkun, għax nerġaw naqdu fuq tal-ozjen. Tal-ozjen jen ma punt, marret ma marret, għaffarija. Imma, li ti għanda ċar black on white, għettejt, li marret ħadet konsulenza meta xħita tal-poplu. Ma tifem fxejn f'dik il-konsulenza li ħadet. U ma nafx kem għamlet ix li suppost għamlet. Għax għet jitħanżru. Ma l-emma kandek black on white. Li daw kolla serqu. Sxaba, issa, kieku il-komissar il tal-polizija serju. Iwa mqar, iġbora un-terroga xalli ma tamil la xej. Imma lajn nies għamel dik ma lan bat isibu miskin. Bħalxi ħanu talla ħam sarra l-anzjani. U talla fuq man il Da' Daqsijek dal-pajis sar, dal-pa dal, sar farsa. U miskin, minu onest u jiprofa jimxu mal l-leġiet, għaxa tiq minn kullum kien. O daw daw qabil, kien jis, u daw l ħallelin għax daw ħallelin emmillum, illum qabel kien forsi fjera titla biex s l il-pajis, illum jitelaw daw biex jgħamlu l-flus. Għax għandek nis inkompetenti fil parlamentis minn għem biċċit minnom, ta' daw xej la' għandhom id ta' storja, la' jafu xet jġri mux fl-Europa, ta' f'Malta, aħseb wara fid-dinja, ma jafu letteralment jitkellmu fuq xej, ma jafux jargumentaw, ma jafux jagħmlu debate. Sura, u għalhekk inti u l-gvern Prezenti jiena inni ngħid, da Roberta Bela u ħafna ar minn Joseph Muscat. Preċiż. Aġ dan qiegħed jiċċensura n-nies kullum kienda dal-PBS ġabuh maqjel nazzjonali. Tidħol ġew Jekk, ent favor il-gvern, l pqeja jgħabdu jgħamlu l-għak xie program biex jgħaddu l-ħin ta' parsi alienation, ta' kollox. Preċis. Eh, naraw, naraw il-news. Enti jgħak għandek news serji li ġraw forsi ġo Malta, ma ġibhomx biex ġib xi ħaġa fuq il-babbux. Voldri. Jgħu full fivet. Voldri ħaġa tal-biza, u nies voldri enti għandek element tal-poplu, -isfortunatament u għagbiri, falli u Jgħu mux għax inti żomm għal-lejber, imma jekk bħal għanna l-kastaġan Paul Sofija. Jekk tiġi għata hemm nies u mhux wieħed ngħidha. Mijiet ta' nies, jajru l lommu għax qed tagħmel ħsara lill-gvern. Inkredibbli Intom fod min jirraġun hekk jiena għalija qar mill-annimali. Dik il-kelma li tixraqlu. Mela jiġi dik għax mhux inkjesta. Ma nagħmilx dik, kieku kien ibnek x'tagħmel. Jew bintek. Konfin tagħli dawn l-idjoti hemm element minnhom jiġu jitnejku jekk hemm mod it-tifel tagħhom, basta l-ewwel l lejber Dak li dak li interessaħhom, il l-ħasra jimma għatmal ma ngħidha li dawk in-nies għandhom vot. Għax da, mhux dan jidaw li imexxu ċivil tal-qudiem. Da, mux l għura ta' ħajt fawna, da' u għarmi t-Taliban da' u n-nis. Bil-ura, bil tat t taliban u għol jammer reaction biex dik. Mela xej, grazzi. Kont għed nitkellem melkin. Għed nitkellem ma' persona. U ekk għedlu, kif jista' jkun. Issa dan, li speċi jessandu da' xejn zmin, ħallas il-loħ kollox, forsi qabel kienu kollu għaxar snin, eżempju, forsi biex ħallas il-loħ. U Etlu ma kif jista' jkun, etlu titkellem speċi l laqwa li qed jimli lil but u hekk. Etlu meta inti ma milx 39 sena tħallas il-post. Etlu l-expenses il-lijanna l lum il-ġurnata l kollox. Kors qabel kont għamlu kien jiswila kien issa kull sena titterġa' ġeddat il-kurs. U kollha spejjeż, kollha daw. Etlu jalla etlu nieħu gol speċi li għandek kollox, etlu ma tistax inti titkellem fuq iż-żazaħ tal il-ġurnata, etlu, kull rispet. Etlu, etlu, etlu li inti għetlu l-pensjoni u dejem għandak l l paga dajem diħla, Etlu, nifema, Etlu, jalla kolkom miljon paga, għetlu jinn missa differenza li li, Etlu, ma li għetjolew il-pensjonijiet għetħallas il-poplu fl-ħar l ħar għetħallas iktar l pensjonijiet Etlu, "Jina l espejas iktar għetikomplu jizdidu fuqi, għetlu għandi 39 sena nħallas il-post,

kemm minna putrijiet tiegħi, kemm minn kulħadd. Daw li mhux jirrealizzaw l-anzjani tal-lum. Mhux ovvja toħu pjaċir, jiena wkoll noħu pjaċir anzjan la jien fel elf juro fix-xar, safena inti sa fejna fiena naħseb ma' l-ebda pajjiż fid-dinja. Li l-minimu sorry, il-pensjoni ġiet iktar mill-minimu weġġ. Wadri inti qed tinċentiva xi ħadd li qod id-darda? Jirtira. Jirtira? Għax inti jak mur taħdem ma jaqbillekx. U għawak nerġani għajt fej Robert Abela u għafnar minn Joseph Muscat, għal-menu dak kem dajem fawur xol Da' u reġaw daħlu l-mentalita. Netfaw kam għallaħalaq nis jiddependu fuq il-gvern. U bħad n-tik xaħġa jena, biex jent ma tkunx kapaxi, jent gvern akkerit, kol gvern irrit, poplu njorant. Li jiddependi fuq għax tista t-kontrolla, kif trit. Malli li tajdlu u kantoniera, ej vi, warrajt, t-mortuħadlu bieċaħobs, jow t-tfalu fl-iskun il-ma u jgħajlek U da' u għakket Issa dawlu mhux jirrealizzaw l-anzjani. Li ġejna f-situazzjoni qabel niftaħ il-ħaq żmien, fejn kważi kważi l ġenituri kulħadd jieħu ħsibhom it-tfal tiegħu, għax kien ikollhom il-ħin available ma ta' konna ngħidu li aħna fuqra. Kien ikollna l-ħin available biex naħdu il-ġenituri. Illum iridu jaħdmu full time it-tnejn. Ħafna minnhom bil-part-time jekk mhux tnejn. Mela inti għandek element ta' nies l-lum il-ġurnata tiet l-lum il-pajis, għax miex vijabli. Jispeċaw ma Mala dik l li tara fil-ħodu biex jen tara ħmar, u għabel u tara ħmar. Daw, diġa għaw għaluf minnom għabdu tal-qol ma mela biex jitċabċapu xeħer il-maktur. Kontenta tara l-lum biex jiexu ħajja deċen ti jridu jt l-lum il-pajis. Daw, ħadu l-għanna potijietu ridi, t-murġuħom, Min ħaja għadija. As nies jitkelmu bil-Malti jew bl-Ingliż. U għandek oħra, u ba'd l-istess nies u man nies li ger groxi tfal tagħhom ma jmorrux xi jarawhom. Mhux għalhekk għalhekk il-ġebla mhux huma tiġibuhom f'saqajja ma xhom rispett kollu, jekk anjorant, jien m'għandi xejn kontra min miskin twielet forsi ma kellux opportunità, imma qed nofrilek biex titgħallem, qed biex tiftaħ Li tibda forsi turi naqra critical thinking, mhux għax għallek xi ħaġa ħaġa Mekk inti daqdaw, l-anzjani jessa jridu jqodu għek, għax kontenti għax għandhom pensjoni ħażin. ħazin. Ma jitilfu il-familja kolla u jħed u jħed, jitilqu lem? l Għamlu L-armew tal-jista il-bot minn famildek, għax famildek jgħet jgħollom. Jitilqu barra minn dal-pajis biex jahdmu. Għax dal-pajis ġi, mux voldri xoħlaw, u zgolli għaw xoħl, bieċi plej E kif qed tajjeb ħafna inti tikkompara l-ulet tal-ħajja, jien irrilevant inti kell europa Jekk il biex ikollok tri fl l illum hija 1500. Da mhux affarijiet. Imma l-poplu donnu qabel jissawat, jissawat, jissawat. Hemm biċċa minnu sew ma jirix diħu, ovvijament, għaw il-niskom diħa, minn għandu. Ġiġedin, għaw franza u koll għet jollu, għolli għaw, insomma, t-istatajt għaddiet illi għajollu l-pensjoni. Issa għahna Zmin l-etata l-pensjoni. Zmin l Issa għahna ġiġa għandna problema li għanna iktar risqin lejn iktar anzjani u l familijeti kollu minn astfall. Il-vrijak il-pensjoni jinti. U

kitbu 6,000 zieda U t 56 hours. Jek ta' me 16 sija bis 6,000. Taf kem ħajti jom da? Tal-overtime 7 euro fis sija La, sken, jes. Un bat jeskan jitil għaxi tal-unnersis, mux ovja ħajti tal-u. Enti jil-periklu u għalli għet brain drain għet jitt l-unnis t-tajbin. Jibqa l ka ma l-eti eġej. Jow ma gvern l overtime t ħagġa. U dejk ma dax ħajġri: Id-dejn sploda ċaġħu minn ta' ġosef bid b'defetti kolla kolla li kellu. Tant kem kienu jħawdu jgwer dik li kienu bħi jagħmlu għati għamlu s da Għaw għati għamlu. Super deficit. u jisum u iġġiġħin. ċtaħseb maru fuq daħ. ċtaqt naħla, ċtaqt naħla, fuq tamar kamilleri. Jaċinti s s s s s tek sew s s kiena, s s kienet illi Ella rix kienem reazzjoni fost il-publiku ta' un affarit personali ta' signorina Kutajjar, jew signora, ma nafx l-istat ċivili ta' xinu U manni xinkunu nafu, le, dak argument zbaljat, minnu fil-politika, il-jiet tijaw, il-ħajja privata tijaw, jew xa tkun imħarsa mill-iskrutinju publiku, dak il-jiet u għazajr ħafna, inti lajet fil-politika, ħajtek t-tġi sottoposta għall-iskrutinju. Il-kustjoni l-oħra mbagħad it-tieni parti ta' tweġiba tiegħi hi jekk Marka milleri għamil sew. Jien fil-fema tiegħi. Din hija kustjoni komplessa u nixtieq nissemplifika biex nfissruha. Mela ir-riżultat kien tajjeb. Il-konsegwenza kienet tajba. Marka milleri kishef id gazwir it-taħwit u l-intrallazzi kollha bejn Il-signorina kutajja, u s-sur li jitaj l Ma, insomma, ħattan Ħattan nickname Jors wallet. Ku preċis, jors wallet. Anyway, mela, dana, kiex filom l-intrallazzi taħħom? U l-konsekwenza kienet tajbax bil-kxif ta' dawk l-intrallazzi. Aħna sirna nafu. ta' li ta' tħanżir. Iġviri issa iswet fuq labjad, illi kull ħat jitħanżir. U għemmek f'daqqa wahda dak li aħna li kellna ftit melħ f'moħna. Kon il-na issa għanna dikjarazzjoni iswet fuq labjad. Imma, dik li dik il-konsegwenza. Il-mod kif wasal l konsegwenza Jina, ma naqbiex ma' Marka Milleri. Iġviri Marka Milleri, illi fil-fejn, jina ftit għandi rispet lejħ. Illa li xub bnidem minna eretika fil-femati u bnidem jina xaħat għallim ma kelli xieċans nifverifikali, li xin nifverifika senilu kien anki għadda um, proċeduri kriminali fuq ser. Eġviri raġel, jina mandiġ grazzja miaw. U jidillif dal kasu kol ma miex sew. Illa liġ, dak missu l-avukatti waqt il-kawza ta', ta libell li signorina sinjorina kutajri għajdila. Eġviri jinti signorina sinjorina kutajri, tiddikjara bil-ġurament illa għatma kellek messagġi majors fenek,

illi waqt il-kontro eżami l-kutajjar tajdila bil-ġurament da inti ejdilna bil-ġurament skambjajċ messagġi ta' dat- tip. Inti, signorina kutajjar, tiċħat illi l-jors ġaxin ġaxinet tajdila jors jorsfenek għanda tifmek li jinti għandek laffarijiet fidejk, bil-ġurament illi l jorsfenek fenek u tikwa ta'la. I tiġħad, jek tkun stupida, jek tkun intelligenti twaqqa fil-kawza, jek tkun stupida tiċħad. Imbagħad titlob bil-proċeduri kollha li tippermetti il liġi illi jinġiebu dawk il-messaġġi. Jekk imbagħad il-qorti jew miniktar iktar għandu l-awtorità, ma jkunx irid iġib il-messaġġi imbagħad iwa tkun ġustifikat li toħroġhom minti, imma li tieħu shortcut u tiġi titmellaħ mill-proċess ġudizzjarju u taqbad tieħu liġi bidejk u taqbad fuq kasta libel, da ma kienx hemm ħajtu fin-nofs daħat ma jeddu li sa jgħotlu, hemmhekk iwa nifhem illi għandek id-dritt għall-autodifiza, ma ma kienx hemm qtil, għad ma jeddu li sa joqtlu. Sakemm ma beżaxek hekk imma għaliex kamilleri għax aħna bħad nafu li hemm is-suspett u kforsi iktar minn suspett il surfenek kien il-moħħ wara qtil ta' Karwana Galizja. Allura jista' jkun li kamilleri jgħidlek jekk dak kien il-moħħ, Jek kemm is-suspett li dak kien il-moħħ wara dak il-qtil forsi joqtol lili. Seta' beżax imma din ma għaliex. Mela u ddeċida shortcut u ġiet mella proċess ġudizzjarju. Jiena mekk allura ma nistax nagħti l-barka tiegħi lil mod kif kamilleri mexa. Imma jiena sodisfatt bil-konsegwenza a volja i konsegwenza ta' aġir ħażin, imma l-konsegwenza ġabet ftit ġiet. Jien preferi li kemm il-konsegwenza u kemm il-mod kif tasal l konsegwenza it-tnejn ikunu tajbin. ne preferi? Jek inti għandek u għetna rawa fhafna affarijiet sfortunatament, fejn tidher deri l-orti e da t-falli min ċertu affarijiet. Teni eżempju tnej. Yes, per eżempju jennaf ta' ġampol Sofija. Il-2000 qed hu l-orti da' tul ta' żmien. Għanwix normali. normali. fuq begħfuddi. Ahna ma' nafux il-magistrat ċin Ma naħsibx il-maġistrat il liġi ġitti għasseta titkellem. Jekk il-maġistrat tibda titkellem kifet meċi l-inkjesti, fċerti ċirkostanzi jien ħanġib jien, ta' jieb il-li bandi xejb minn dal-affarijiet. Jiet fid-del, jew fil-mohbi. Nittama li l-inkjesta ta' di u ma jinduna bija, għaxin kelli ma' pasta, kelli kontim daħħal ħaġa. Jekk il-maġistrat tiġi jew jiġi imġiel, jew imġiela, titkellem fil-pubbliku għaliex qed id-dum, jien nifhem x'inhu jiġri un mdabba rasi. Mela fġieħ il-ġustizzja u fġieħ għalhekk m'għandux jindaħal il-gvern lill-qrati, għax il-maġistrat biss taf x'inhu jiġri, hija għandha veduta ta' 360 grad. Jew kważi. Għax forsi impossibbli 360, ma jgħidu għanda 300 grad. Mela tara ħafna iktar millin li nistanara jien int sur sejkel l nisluħrajn għandi ħalli f'idejha. Jekk qed naħseb lill-Maġistrat nieqes jew nieqsam mill-integrità, Immur il-Parlament, u nġib ir-raġunijiet għaliex. Imma jekk għandi fiduċja fl-integrità tal-Maġistrat, jew Maġistrata, ma nistax noqgħajt għaliex qed iddum, għax dik kapaċi għandha r-raġunijiet tagħha. Issa, jekk il-Prim Ministru jaħseb lill-Maġistrat u min jew i minij. Nieqes jew nieqsam mill-integrità, il-proċeduri, kif ġara fl-modi. Imma jek memx dubju fl-integrità, jien ma jidillix li għandu kremment hil, ma l-allora ma nistawx naħidu, kifet jajt il-gvern, illi il-magistrat kaxka saħja, il-magistrat edha ta' meċu għala, il-Prim-Ministru għal r rizorsi, kollox jaw għandar rizorsi, imma il-Prim-Ministru xaħġa li il-magistrat jtfittisħa u forsi għadha ma sabitishu jaf bija. Għalek għet jgħadġela biex mantilħax il-siba, għalla ħares il-għvern jibda jindħal. Kif għamel, insomma. sama Għax allura nġu. Pa' l-żmien il-Grammastru, fizzmin il-Grammastru li jgħet il-Grammastru, mux li jgħet li mħallef. Pero għandu koħra, Mark. Eżempju, kienem ta' dieta ġampol sofija. Jgħarrajt il-lum, ma' il xellum jew il-bira. dal building fejwa. Marru, U xaħad, da, ġabu tarrapien. Ma l-evidenza li kien hemm jew xi forma ta' evidenza. U għalhekk u għalek. Allura ma dal affarijiet il-kummissarju tal-pulizija jista' xi ħadd jispjega għalija. Imma tibda tifhem għalfejn il-Maġistrat. U għalek, però mela l-Maġistrat forsi ħalli din għax di bil-forza qed nipprova nifhem jiena lli din biex tħalli titwetta. Speċi sa l-evidenza kollu li kien għem bżon, inġabret issa u setaj witti. Ma' nafuħx. Ma' nafuħx. Ma' nafuħx, ma' niġni t Però Pero, pero... Jienni nistenna, jek jimbat jaddi ħafna z-mienu, jibqaw ma' jħurġu x-risposti, l kjarifiki, jiva, meħk n-eddeja. Ema jimma rreċna il-min, e da... Ma n-nis, trittat, f'dawn il-pozizjonijiet, trittat jom s-serenità li jahdmu b-serjeta. n jekk kem dubju fl-integrita, hemm il-proċedura fil-parlament. M'jemm ma' jekk memx dubju fl-integrita, ull-sallum xatmaqal il-magistrat miex integra ma' la' ti għadċans taħdem. Et jajt dan li għadċaxkar sa' għaja, jekk m'jajt għadċaxkar miex integra mela l proċedura. Ema mux li la pressjoni u ma jajċej fuq l integrità jew xmar jew felu sur il-Prim-Ministru. Mux jitnej fl-imkien. Jitnej pero, pero mbata għandek Meta din najdu, jġri għaffariet serju, per eżempju, anka fuq til, u jkollok jennies, illi jew fuq drogi, jew monti gbar, Li jennies, xorta jkunu għadhom edin jġru barra, ċieppa, xieqpa' dak, mela, ħenġ ta' Sofija laqbadna fuqa. Metten ti dawna għandek nies illi għadhom barra, jew li jista' jkun jħarbu l il pajjiż fl ħar mill-ħar. Mela, jadda jedalli k'enem xie barra, u għal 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 l għal l għal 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 it-tifla Għax inkjesta publika ma' il garanzijie kolla u l framework kollu, l-afas kollu li għanda inkjesta tal-magistrat mux magisteriali, jgħidu magisteriali dik t-fissaxħa ġora li kema magisteriali t-fissaxħa ġora tal-ivelloli mux ta' magistrat, ma' l-Prim-Ministru għalli il-klimma il l-inkjesta tal-magistrat għanda afas u l-afas ma' nistawx għandu li t-kell fuqu għax tifta il-kriminal ma' l, <laughs> -il il -l -il fiduċja. Un nirrepeti ruħi, jekk memx fiduċa fl-integrità, għan proċedura. Jekk għana fiduċa fl-integrità, nal u ħalqna. Kull kelma zejda ettejn il-kriminali. Mela dak punt numru jed. Punt numru tnejn, inkjesta publika għanda għafas jħor. U għem miktar rapidita, għem miktar speed, għem miktar ħagġla. Heffa, miktar ajla, miktar ħagġla. Miktar ħefa. Mela miswa għamil inkjesta publika. Għalix ma miliex. U da' dik il-mistoqsija ma' miliex u tanto osfrot l-evidenza, rruħ tifem daħat ma' twelid il-bira. Ittilet pun dal jettajt inti u validu ħafna. Imma għandek il preżunzjoni tal-innoċenza. Illa li xinti għalix t il-prezunzjoni tal innocenza Għalix jinn akkużat u ma' jżommu il-ħabs farrest preventiv għab-bazi bista tal-akkuża. Jew ta' suspet. Għax għallura jien nistek, jek irriti għamil l vendikazzjoni, immoran l-polizija. Nejdilom it-tali it-tali u it-tali ħagġa. Iżom muħarrestat, għara sentajt li jeta jir ma' xej. Jien s ħajdu. l-kletz din, ma ta' kienem mill-kas ta' dik li t-teflati Qalet ir-rejbja. Malda kammel żmien il-ħabs. Allura dik! U mbagħad għallġieħna l-omm ma weħlet xejn? Il għaliex kien hemm diżwiet milli jidher ma qablux ċertu affarijiet. Għalhekk qed fakdu ħames snin ħall. Għal nitkellmu stiss fuqha il-livell li fil-parlament. Illum għandek Parlament. Tas-social media ngħidlu jiena. Fiex jin jaraw eżempju xi ħaddra xi il-bozza tal-ħamra. Illum qbadna jnaf għax-xaħad teżempju x-xudja kelb. Mela ħnaddu liġità ma lajrek tix-xħudja kelb teħel daqs li waqgħet il-bniedem tfaħk hemm u mbagħad naraw. U jaq jagħmlu ħafna affarijiet bla doġġ li qed jagħmel Parlament. Issu kollox management by crisis dal-pajjiż ġibnie. Of il-verità jien qed immorru għax dak il-każ li semmejt inti ir-raġel l-ewwel il-ħabsa xejn. Jiena kif ta’ jiena nemmen ma' sentenzi ibsin imma jekk provajt bil-maltet bamblu xaħat xejn, Għandu jkun hemm xi ħaġa tal-eddik is-sentenza ddur fuqek. Dak hemm hemm rejat li jien nagħmlek jien nixlik mal-pulizija meta naf li jint mamil xejn. Dak hu ma donnu ma jsir xejn speċjalment dak il-każ eżempju jkun kontra li għal-raġel. Sissa ma smajna xej li ġenjel u għura, għaw li ġebli li għajkun. Li għafna, di bħalt għal-femicidju, li għati l-uċinu, s-sarra, t-telt mana, telt raġel. kawza konstituzzjonali fuq. Ja, jalla jirbħu, għaxke t-tekki għal-ġiġi. Ekk, jo, ekk għandu jkollu. li t-ekser. Kull-ġi li suppost tal-ugualjanza li ta' nti jiftaħrubi għadaw, għandu jkollu, għandu jkollu. Imma fil-verita, aħna maħriġna mil-mentalità tal-ugualjanza. U tħalna fil-mentalità tal-femminizmu. Radikali. Li kompletament differenti. Għax l għaljanza t-fisser raġel u mara u mandas. Mux ekka wakandu U għahna l-koll nemnu fija. Ma naqsibx li għaw xaħat li għamel l-irġil għandhom ikollom iktar opportunitajiet minn nisa. U dak, mela l kollha kolla kem maħna femministi. Dari mara, per u ommi, meta z-żewġet kalla t għax kienet regola li maram miż żewġa ma tistax taħdem. Ej aħna ma naqblux magħinha. Asta din edha, Fil-kostituzzjoni illi hemm il-projbizzjoni ta' diskriminazzjoni a bażi ta' sess. Mela l-irġiel l-nies għandhom. Issa imma il femministi radikali iridu jmorru pass oltre. U għedj jgħidu leh. Mhux ikun awigwalianza l-irġiel u n-nisandha, se nisa aħjar mill-irġiel. U jiena di ma il-femicidju u, appuntu kifattajt inti, eżempju ta' dan feminizmu radikali. Illi n-nisandu, li għalix n-nisandu iktar mill-irġil, għannan nkunu ndas. U, pero, u għawnekissa niftaħ paġin oħra, f'dan il-ktib li għetnik buflim kien, għanajtem. Ta' jespiċek te' b'ktib fuqa. Ema, illi l-kaxem l ma' natux kas il-biologija u dik imbagħad hija perverzjoni tal-ħsieb. Għalix, per eżempju, semmejna labor. Nix tiegħek taħna għafu u Marku kollha għal ġdid kemm-il darba diskutu għaw wkoll. Li inti għandek in-nies din llum kważi kważi il bioloġija f'daqqa waħda xejn li jgħidu li raġel jista' jinqabad pregnant u jemnuha u jemnuha. Jridu jġelu l-ħaddieħor. Jekk kastikgħu barra, il-ħawet Right news, right news, fejn <s evne laughs> di, skola tal-bniet, skola tal-bniet, marret il-ħed tal-iskola skola tal-bniet, qaltilhom good morning girls! Keċċew, kettxewa il għaliex din qalhom good morning girls. Il għaliex il-ġenituri, mill-ġenituri għedi, għallgħu isma' għal x'it-tfal tagħna, ma allura x'maħtix skola tas subin Enti ma taċċetta. Kif, kif? ċertu element ta' ġen. Għax dak li ju. Għentu ma taċċetta aħmel li trit bħajta kienek t-tottej t jħossok siġra, li trid. Emma mux ġi għalli li. Li jak l ma najd l-ak Tarresta li li. Jena li jentu Raġel u bniedem. Għessa kienta t-tottej seġra. Jena l-għod l tuju. Happy jentu, happy jena. Emma mux li li tridni. Nejd l-kara s-sġra u għasal. Da' u U għet immorru minn estrem, mux morna li ħorta. Id-dinja għalbu għata taħt fuq. Għalek u għal-radikalizmu? Mux għalek. Għax, mm -hmm. mill-ieħ għalbu għan. Le, le, u għom oh. kif għanka u għadnija il-darba, u għom għatjiet tfal. jgħu u t-fall. Għax t-fall iktar vulnerabli. Tifel, jgħu tifla, ħat xtejdlu. Da, palmu ħajjara ħajamil, ma kanna dik ma ta' kena u lajzis, sek. Ta' għan normali, għak għal muħħa mor juqtu għal miskin U dil-għat inti, jgħa tal-biza, il-għaliex, eja nejdu, jiena nħos, jiena għalija, eja nejdu kikujena pedoflu, orrajt, nir-għazzjar l-laminix. għal the next Jina nemmen il-li il pedofelija ħatkun il isma, xaħġa normali li tkun pedoflu Xaħġa normali li tmur matfala, ajmin jina l-gostiti għaj u l-mur eżempju Allora xaħġa dik xaħġa tal-biza, U jina s nibza, nisajrin l-emmek u koll,

u l-ġilda bajda in superiuri għal minn l-ġilda samra jew sansitra. Sewda, skura, għajnejk xkannella u xaru skur. U daw l-ħafna ħmerijiet ta' razza superiuri, mela nitkelmu dwar bioloġija. Il-nazisti kjellom ideoloġija tal-bioloġija. U l-bioloġija testendi kienet u koll, mux bissal minuta ta' razza li fil-fema ta' xom kienet inferiuri, imma u koll għal nisb dizabilita' għall-omosessuali, għall il-rom, il-roma, niskuza ruħi, iġviri, daw il-nazisti kellom dil idea da U daħlu daw e l perversi f-moħ it-tfal, għax it-tfal kif edin najdu u ma sponza. Sponza t u jixorbu min filtru. Il-ġermania għamlet e xiren ta' snin l-gwerra fit desert morali t-fittex ruħa. Għax il-ġermanizi jafu -ah anki jek ma jammettu jiex, jafu li dik l-ideologija kienet mux biz moqziza, mu imma għacċtitom il-barra mil-ġeneru uman. Dawk, il-ġermanizi għamlu, e ta' snin barra mil-ġeneru uman. Banalogija aħna l-lum edin naplikaw ideologija tal-bioloġija, kollox blija, <laughs> <laughs> ideologija tal-bioloġija illi. Bid-differenza exactly imma illi Palma daw kienu jimmaġina għu il-nazisti illi għax il-ġilda tkun lek iktar samra minn tal-bjondi jint inferjuri, immaġinazzjoni di, għax taħt il-ġilda kullħat l-istess demma ħmar għandu, kullħat l-istess laħam ħmar roza ta' jemma u ma' fil-fantasija taħħom id-deċidew li minnu samrani u għan L-istess il-lum fil-fantasija Eddin naraw illi min u għaraġel jiddeċidi il-bestamara ta' mara. Jaw jgħamal operazzjoni ma' kustjoni biologiċi daw. neħxu l-fantasija u rridu nirrispettaw dik il-fantasija. Jena naħseb li nista naqbel fuq dan il-punt, fi sens illi jena personalment, l-adulti jisaw jgħamlu li jridu, daj sanni għal-punt li jmiss. Illa ġdaw ma fetiċi, fetix. Mela, għaw min għandu fetix illi per eżempju, jekk mara tkun asira, ma, na toġbux. Jekk mara tkun twila, ma toġbux. Għaw min irid mara mimlija, għaw min irid ma għadma. Għaw min irid arqija, ma l-inti kollok fetix. Imbatem il-fetix liħor, per eżempju, iswaba ta' saajn Għaw irġil, jħarsu iswaba ta' saqajn ta' mara, u okay, kem toġobni, anke jekk ma jkunx joġbu, imma swab. lok okay, jidulon fetix, fetix ġifiri. Li inti tkon toġbok xaħġa karatteristika u dik teleb kull karatteristika oħra. Allura u anki l-fetix tal omosesswalità għaw irġiel li jieħdu pjaċir ħarsu li raġel jieħor b'intenzjoni sessuali. U għaw nisa jgħamlu l-istess. Jien, u naħseb il-maġġoranza tan n-nies, nemmlu kull ħattandu jekk għandek fetix li ma ta' meġ xsara. Għalli għax għaxin tista' kolok il-fetix għatfall, emmek għet ta' Ma kinti minti ċatta ma jħsara, raġel jħor jgħabel mi għandu fetix bħal tijak. Good luck to you. Good luck to you. Imma, illi jindawar fetix fissens illi jiena raġel unġi pruħi ta' mara. Imma mux flambitu sessuali bis, għax anki flambitu sessuali, problema, jien jek inti tħossok għandek il-fetix li tittilbes il-reġipettu biex Il-bżu, għankek biċċa bieċatijak. Imma li jimba, dak li ju fil-kamra ta' sodda. U ma ninsewx, muskat kien għalilna, l-gvern ma jitħolx fil-kamra ta' sodda. Daw x'għamlu, għamlu bil-kontra, dak li ju, ma la' ma jitħolx fil-kamra ta' sodda. Imma dak li ju fil-kamra ta' sodda ħarġuħ fil-soċieta. Illi jinti, il-sessualita tijak, f'daqqa wahda sir il-ħajja kolla tijak, jina dik għandi problema. Inti jekk jinti fil-ħin liberu tijak, tiċtiq tkun mara, u interagġe, għamil li trit, mandiġ Għaliex, imma mandiġ tkun il-ħin kollu. Għax inti jek kumbat joħroġ l-ok kanser barra minn fuqna, fit testikoli, inti fit departiment tal-irġil sa mur Ma mux fit departiment n nisa Inti, ma let mitzan uħra, jek joħroġ l-iskele truti għak mill-qabar, u jħarres li l il-ġenetika ta' raġel sa jisib mux ta' mara, ma lura għura l-biologija ma s-sawx fatt, ma t l-problemi ta' daw l-irġil li kompetu fil-sport jaw, l li il-ħabs fit fil-ta' n-nisa u jistupraw il-prigjonieri n-nisa uġratiġratiġranti bħuċatni f il fejni l-loġika u fejnu il-sens komun illi ma namlu x fuq dawn il fetishes fuq dawn il fetiċċi Għannom, fissem għanzi, għtar mill-li għannom, fissem dal-idejal ta' u għaljanza fittizja. Illa li xa' għanna perverzjoni tal idea tal u għaljanza. U għanna unnek t jenet, għanna l-lum femministi, kolla nemnu li għandu jkunaw l-irġil unnis għandas. Jella u għal-wiet, nemminx li għandu jkunem differenza fil-paga, mara u raġi li għamlu l-istess xol, għandhom jithalsu l-istess paga. Jekk, Pero, b'differenza, il-nisa, jek per eżempju, għat li kolom il-menstruazzjoni, aħna rġin man il-nisa għandhom, jekk jħossu għom, mux tajbin, jena, l-estin mela, jekk mara miskina għanda l-uġiħ tal-period, ma natiex jom zejjet ta' il-biologija taħħa jtam li la, jek, jik kapriċ, imma, li noħroċ minn dil-logika ta' biologija li nifima f komun, f-sens komun ta' bil-buon -bu sens, bil-raġuni. U neżaġera, un, u il-bioloġija ma natix kasa, u nimxi l-fantasija ta' moħi. Emmek, għax mux, emmek ninkwiet, għax mux bis-simbat il-pedofilija, il-poliamorija, ma inti jiet għandek minna li tibni nukleju familjari ma mara, U l-mara ta' id-lake għamlu l poliamorija xie ġviri. Jina, dismajta fuq Radio Franċis. <warnings> Il-paslimississa l poliamorija Iġviri li jinti tkun miftuħ u ta' is l-sess ma' kullħat. Iġviri, għax eventu għalek jja fetic, il-fetic u għal-pjaċir sessuali kifedin najdu. il jinti partikolarità ta' ġenerali. Il-problema tal-fetic hija illi tkisser il-valur moħbi ta' s-sess. U d ridu nejdu għab pert. Is-sess veru fiħ il-pjaċir? Inkella ma tamlux, tkun. Imma, <mumbles> <ja, ja, ja. laughs> s sess fiħu kol element ta' emozjonijiet. U fiħu ukoll element ta' autorispet. Daw kien nisa, jajdu jilek din, per eżempju, Jung, fikt iġvidan, daw muxa tal me daw jilom Jung fuħet mil-kodba għandu, il-kas ta' dik il-mara li fi t tmur il-knisja tħabbat fuq sidra. Dik il-mara li għandu f li għet id-deskrivi, f-zozita, kienet t-ġri. Għalli t-spicċa fi tmur tħabbat fuq sidera l-knisja. Mentri jinti illi tkun eċ tħajja normali, iġviri mux torqot ma kullħat, imma għandek stabilita fil-ħajja sessualitijak, ma għandek xil-bżon toqot il-knisja tħabbat fuq sidrek. Għaliex, għax dik tilfet il-rispet li għanni fisa. Il għaliex meta temmatura illi l-irġil il dewbija illi u ma kienux interessati fija, għannin stema jisni assis Le, ma mish kustjoni ta' assisin di di kustjoni, bis, għassisin an, għandhom raġun. Emma għak kustjoni għanki, jek tinsa religjon, jek ta' psikologija, de' fatti għalek tinsa miljung, illi e jinti jek ktaħti li l-ek il-nifsek li l-kulħat ma l-int min tħat għax int biex taħti li l-ek il-nifsek jint mux jattiħu bis pjaċir taħti pjaċir u jgħat taħmel tranzazzjoni li għand effett psikologiku fuq dal-punt għana darba ħabib tijaj uh, businessman għall-negozju jisussess u mużax il-kelma s-sess, użaw il-kelma l oħra ma jimux san. Għalli, ma jina ma nħobx. Għalli, għalli, il negozju jisus s-sess, għatlu xieġifiri, għalli t-nejn iridu jihdu pjaċir. Is-saxs fil-kelma l oħra inti meta xaħat jikdmek fil negozju x-kelma uża tajdu jiex, imma kolla fil-dija. Tajjeb, U għalek id intelligenti dal businessman unni t-tama li jatis maħna, id-dajem najdirna illu inti li di. Għax osservazzjoni verament intelligenti. Illi, u di difatti, di fatti, fl fi imoddi fil-seklu 19, il-sess kienu negozju negozju karnali, il-negozju tal lam Mux li d tal-buċere, <_ freshmen> imma tal-. Għalix negozju, għax inti għed t-tati l-liħor, l-loħra, l-liħor, u u versa, imma, pal-met inti t-ixtri oġġet, inti tritħossok tajjeb wara. Jien, meta m-munixtri għal-ziet, marriġ biex n li joħod li li li, li forsi t-għani dis imma r-t-nħroġ minn dakil ħanu, t kemmin ħosni tajjeb, trattawni tajjeb. Jekk tal-ħanu ħażin, sa t o la flistonku, istonku u li stessu għassess inti fjeru t p'jaġiru, dik sabiħa u dik u dik dak gustozu għara Ja man baħt, fuq medda tazmin inti me ta' t nifsek fil-mera ta' ruħek. jekk s li dik il-mera ta' ra mostru, sa' title fi rispet li k-nifsek. M-rumanz, mu ix me' jus fostit tajbin, pero psikologikamentu għata jibħafna, ta' Oscar Wilde. The Picture of Dorian Gray li jidill li sar film u koll. the Picture of Dorian Gray, il-ritrat ta' Dorian Gray, għandek il-Dorian Gray, illi għamel seħer u ta' faruħu fin kwadru għalek il-ritrat il-picture u Dorian Gray jiex ħajja xellarata bla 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 limiti u jihu pjaċir edonista. Imbad ħares, kultanzi minnumur ħares l in kwadru. U d-nubiet li ju jamel, għax s-seher li jamel din il-bicċa maġija, id-nubiet flok li jidru fl oh, sorry, jamel. Għamel, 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 fil għamel, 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 jew whatever. għamel, fl-inkwadru. U l-inkwadru, għal-ora għara numru ta' snin tal-ħajja xellera ta' dwar. grej, jisir inkwadru ta' mostru. Oscar Wilde, ovvjament, kiteb storja li kważi banali. Imma fija intel intuizjoni psikologika kbira. Li inti meta teħx dik tip ta' ħajja, dik ta' fetwalek ruħek, ruħek mux f'sens religjus, jew spirituali, ruħek f'sens psikologiku. Iġvidik il-ħagġa li jemġofina, li ma' nafux fejni, li ija ħna. Allura, meta daw din jipromuovu din il-mentalità il tal-feticċo ta namluħ suprem jirbaħ fuq kollox, u ssa daqtet jiproponu il-om jiproponu, ta' mux sabdew Em wieħed tal-ħodor, per eżempju, Franċis li johroċ għal-Parlament Ewropew, il-Germania, Cohen jew kon, ma joħroġ Franza, għax meta kien jgħadem kindergarten assistant, kien ħalli tfal nizlu l kużak u għax kien jajt il-fondator tal-Greens. Eh, għax u ma jridu tfall Għax vada, imtek U u mux biss, jgħajt li tfall jihdu pjaċiru kol. Għara kem mu pervers. Kem mu pervers. Iġ nilom unilom ġejn, da' ma' mlix il-bira, da' nilu li għamela. Immissa din jiktar joqorbu illi normalizzawom daw l Li mux għedin jifmu, l effett fit-tul. Illi inti meta tabbuża bħalmi hija droga, droga terrik. U dawn mhumiex ma jerrukx fiżikament, jerruq fruhek. Din li mhux għedh. U dan hu l-perikluq billi s-soċjetà qiegħda qiegħda t-mistenuża l-kelma jekk tippostitwixxi ruhek għal diversi affarijiet e ngħidu għad-droga, jgħidu għall-korruzzjoni

Iżejjed issa? Mela jekk meta qed inħares li lejjan nifsi llum il-ġurnata u nibda nara l-affarijiet li għadin jiġru. et nara l kulħadd jaħxi irid naħxi jiena wkoll. nara l kulħadd jaffeċ irid nafeċ jiena wkoll. Qed nara l kulħadd jam qed immorru lejn dak l-aspett. Taħseb. l-ewwel li semma' Mark tajjeb. Samma l-kelma normali. Eżat, diki, dikri, wasalna normalita? Enti minn enti, biex tiġi tgħid li xinu normali. Mela, għalihom daw kollu xukul, kolħat normali, u jimux jgħan estendi bitċoħra. Semmej tajab ħafna droga enti. Xed namlu l-lu. Droga? Għu, għu, għu. U Un bada kta ġahazin ħafna, na bada għal kari. Jak t-mur t-isra. daħal ti prostitu. Li inti per esempio, droga, tanti normalizza. Li jinti li lakin nifsek, ġibtek jisek. Enti, essa di faħx li, Mark samma ta' ħafna għal da' mux jissar jidu naraw il-futur. Aħna n-kesset naraw, da' il l-fti ta' fajda, da' u fti t-snin ilu maħna ta'. Xenu marreċ, erreċerka prezenti. Għandek nies, bizibilju t'ani speċjalment specialment iż-żar, kullħat bid-depression. Melin 20 sena, aħna fi zmini, biex jikollok xaħat, għandu depression, tu 20 sena kon tiġri l-emmu t tiġxala ma sħabek, u tilab il-futbol, u t-mur il-hikes, u s-sifer, l-affajet normali. Tiġik depression forsi ma ta' jenna fi ekollok it-fall, u tibda forsi għandu xi problema żgħira, jow marit, jow l-iskola mux sejjer tajjeb. Emmek jibda laqqa l-inkwit tal-ħajja, mela għadek 14-15 sena, diġa għat t bidroga. Alkohol bla limitu. Jajdu l-ek mandek xidentita. Enta qabel kienu r kollha kolla kienettu, r-ispeċi biex jisub nidem. Kem jistajkun t-tihdirazzjoni fil-ħajja, kollu miġi l-25 sanġ t-tamil. U d-mirek biex. post b'dejt ħajtek, post. normal, għadhom iġaffajt normal, għadhom iġaffajt normal, bħala bniedem jenu isruħi li fil-verita il-nasa l lum tafni jen bniedem piuttost libera li jen l-individu għamel li d dement inti adult emma li t-profa t fuq il soċjetà u fuq il-nis li ti għu għata jieb u għazin emmek li ta' ma naċċettax għax inti inti d-dittatur mux jen emma l-lum ġajna f-istat. tal-feministi estremi Namlu l-kwoti ta' fil-parlament, għada ħaj umu il gejs Aħna ma n konna dritt fil-parlament, ħaj l-ek il-lum, għaw bizzi biljonis mill indja u għek. Aħna għanna dritti konna seġu, l-parlament karnival, ħat tħol għek, inti skont is-sess li tejt jow il-kulur li għandek jow l-ajdikard li għandek, jina li għal parlament għandu jkunu laqwa nis, fejt itħol intelligenza, ma l-għamin medja liktar. U li seri li għaw fis soċieta mu jadresi jomħad taċ dik il-realtħa. Ma' għadna, ma, ma <coughs> n-nista ċertu li fell fil-parlament, aktar għal li fell l-lum tal-parlament, ma' ta' kiet t-komparaħ mux il-biki. Kellek ċertu n ta' Ta'qbel jom ma' biex maħħom? <coughs> Kienu istruiti? Ja' fu xinu jieġri fuq baz internazjonali? kienu jaraw il-problemi li ħajġu eżempju 50 snin. U għalmenu jibdaw jiddiskutom, daw mux tal-li tal-li il-problemi l-lum. U jajdu l-għak mux U għandak iktar nis fil-parlament. U għandak iktar nis Iktar pagi, vol diri, il-situazzjoni ma ta' dik u għalek jena, kamel darba niddiskutu għahna unek, jena li għal-Europa mu għetti kollassa u li kollassat moralment. Għax inti, janka, inti t testa tkun ma falla. Imma, jekk il-bnidem għandu ċertu moralità. U dak kif kont għed l kontu kol, tista' saw libera li t stess għala, għal meta s-soċieta t il-fibra morali taħħa kolla, il-pajis jikkolla sa. U għawek għek ġranna, daħħanna l-mentalità. Inti, jekk għandu kemmek il-parlament, approvaw li jinster u 400 miljon fuq il-vitals. Enti taħseb iċ barra, jekk mhux ħajkollu ċans jisraq. Jgħid lek jien irek ħadu 400 miljun. U wara l-mentalità xini u kif ġabu għada, kif ġabu l-lejber. Tgħid li mhux dejjem kien is-ser mhux ovvja dejjem kien. Imma qabel għalmenu ser kont tgħidlu ħażin. Daw ġabu ħissa. Min-normalità. Min-normalità. jgħidu l-argument taf llum tal-laburisti. Mela n-nazzjonalisti ma sarqux fi żmienhom. Sorry, aħna il-poplu vota biex ikunem bidlax kien iddejja Min ċertu affarijiet li kienu qed isiru dak iż-żmien. Alla xi ġifieri mela tiġi tgħidli għax dak seraq miljun, jien nisraq mit miljun. U tara, hemmhekk inti l-ġahan jidħol flok jgħid tan-Nazzjonalista ħażin kien, imma jekk dawk serqu miljun u jew t-nisraq mija. Tana u għar, jew għalmenu, it-nej sraqna, etnej ħżiena, mela tiġi tgħidli għax tal-lej per għaxat u emma xaħamlu dawk, u għanib waħlu għu ħaġa li għaw għaddawt maċil sena fin nazzjonalisti U għajja, issa jena kritiku ħafna ħafna kif taf tal-liju, kif għetta opera l il-ġurnata, emma għandek nies li għadhom għet jibilawa li għaw nies zejda ġu l-pajis, Meta di, ija polisi tal-gvern prezenti li ġib world nationals għal cheap labor. U xejn iktar U ħana ġana fuq ġan Paul Sofija. Għalek il-Prim Ministru ta' Turasu, għax inserta l-vitma kien Malti. Kemm il-vitma kenna, għaw Malta ħadd ma jaf minn huma. Ħadd ma jaf minn huma daw jgħidu lak xi wieħed kien hemm xi wieħed wara tliet Għas kienu jafu da minn hu m'għandu la relatif xejda. Ħalla ħmej hemm, min ħajħallaż dak biex tinfadaħ inkesta Jew jitlob. Biex issira għalek Tatu għax Malti U għalekka t daw k-njiz biex l-irbaħ biex l erbaħ njiz M-eġġu. Jibqaw jakwistaw kamalla għal flus. Konsekwenzi ta' xejn. Aċdeki, daqt il bniedem ta' mux jennaf. Mux dubju. Mux jennaf, maħla jowra u għaxen ta' k-sedende fuq il-posta xwalt istat konġu uffiċi, u l-xkopu għajf nofs U u Da nerġanej, da mux accident, da qtil. Għaxen tilli kellek, dawk id-defetti kolla fil-building tijela. Iwa la daw ħat perit, ma kolħat jitħallas ta' xejn. U għan bizibil ju għaffajt, min minn kienet l-art il-minaddi, u minn kien il-kontrattur, u għan la jibirek kolħat. Protektit, għaxe huma. u ma. menti, il-fibra morali dal-gvern, ek ta' l-unika kejl, uwa' il-flus. Xejn iktar, Voldre, jien, l-lum nej, nej tabla ebda t-laqlija, l-lum għawel el-uf ta' mux l-estej u għankallu li jħedom, basta jieħdu xaħġa tal-fluz. Jemmet għanibdan isma, un-tajt maħħat għada jena, jajdlek l lejber jajdlek, aħna ta' jemme xin, jenna nies għandhom id-djar taħħom, mux il-laqqumal ħajja. U għet jekru s-sodot, ġod-dar taħħom, għax da' jħallas jekk idħall lek tlieta jkollu spare bedroom. U jagħmel lek tlieta, għaj daħħal il ma da. Ma naħħajt il-privacy kollha tiegħi. Sawa? Biex jiena laj xi ħaġa, dik il-flus l-importanti, l-awwa li għandi l-flus, u taħal lejn nagħmilha. Taħda aħna. Dejjem kien problemi ta' housing mhux ovvja li dejjem. Ma fej konna naraw dan nisku għalla jiexu ġol-garaxxijiet. Ġol-garaxxijiet, ta' għandek minnom maltin.

Għamma l-argument li jġibu, aħjar mill-li kieħu għedin pajizom, fair enough. Għallu ħagġi pajizna. Fuq dak il-level, għax ta' għekket jgħamlu, ta' għavoldi l-pajiz, għet iġibuħ maqjel. Maqjel il-problema, mux u ma' n-nies li jġibu iġibu, għax da' miskin jġib biex jgħadem. U vera li għah, inti għahjar tuqot ġosa fuq saqqu għal mill riqed barra. Imma ħna ħannizdu l-standards li kenna li bid-difetti tajjab taħħu, tajjab uħazin. Kem l-ufjer, mintof, u għedifena għal Għalmenu, imxejna passi l-qoddim. U ma kenni xċertu elementa faqar, u s-serġajna. Benni jesat jiexu fl-imkien. Biex nejdu ta' parsi għanna l-ekonomija u ekonomija fl-Europa, mux bil-fors għandak l Laqwa GDP. Alla ħares ma jizdiċ il-GDP ta' Malta. Meta ħna tinġibu 20.000 ruħ. Fissan 20.000 ruħ. F'Malta. Percentage ta' xieġi u kważi ten percent. Dajsa Il-Germania, immaġna di il-Germania t-deċidi, jid għadda daw, id-daħlu 10 miljon rruħ, mux għafi għatik billom l-ekonomija, għal-ħazma dik biex. U għahna t-namlu U nejdu għara kam kibret l-ekonomija u għahna laħjar u tarem l-injuran t-tara t-għax fizzminkom. Kanna, kanna r-reseċin, u għax għallin għad Jenta għaddaw

Għal-għal, għakol, Għal-għal, għakol, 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 Jien l għakol, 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 l għakol, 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 li għal għakol, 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 li daw e bir-rispet kollu ta' jridu jitkelmu. Mux xandek għandek forsi kariga għada xej mux mal-gvern. Talaqħal ek? Jow n'kellax forsi doka xendejgu. U li ħora x-nafu. Aħna, aħna ħambatu. Ktaħsi bar fuq dal flusi ija illusion. Aċenti, jek il-pajis ħaj kompli l-lura, mux ħajattir iktar ta' ċertu kalibru. Aħna billi l-ekonomija t tikber imma inti it-taxxi għal kemmil edha bil-5% minnaħ tal-gaming, il-financial services għax daw dawru miljuni jekk mhux biljuni ta' flus allura inti jekk dawart biljun u xbart 5%, Malta tfur bihom. Issa maġina daw jitilqu għax inti daw ħadmu ħafna nies, nordixi l-imdorrien bi standard of living għoli, illum. Nitkellem ma' il-kerijiet kif, kif tala Għabel daw kienu jafford għaw jikru għall-argument flet. Bejt nejn. 1500, 1000 euro, jekun taslima, jkun fiċin il sifrant il-lum, xħat jamlu l-ek il-landlord. E daħħallek t-minja ġofie, e tuħt 300 kol wieħed, u daħti daħħallek flok 1000, diġa daħħallek 1400. Allura daħu n nies li ma kapaċi, jellok jina, u għertet nipqawek, daħu ma n-nisijaw tal-gaming f'ġimgħa, f'ġimgħa, jippakkjaw u jitilqu u jkunu diġà qed joperaw minn pajjiżi ieħor għax kollox fuq il-kompjuter. Da, u da issa meta ħata d-dilliġ tal-li u dalwaqt li inti ma tistax tagħti dik it-tax credit li speċi qishom maħalsu 5% biss. Inti kieku kellek kumpanija. Fej ħa l-impjegati tiegħek? Forsi l-Italja? Fej ran natura? Fej tajib tajjeb kullum il-ħajja miexu għal xdik dikirra għal tal-ħajja. ħdej Malta, kważi mkim muħu għal iġi. Għadimetan nejlek biex tiħgħol. ħat muremmek, jgħu ħat uqtaw. Aħna daw ġewa, mux jarawna ħelwin għax Malti, għax kellam tal-5%. That's it. Ma il-qoddim daw, eridu naħsbu, xħajġri għax t-tlaq il-kumpanija tal-gaming u l-financial services minnaw. Il-pajis jikrolla, U għalek smajna tal-banek u kolli. U għalek kenna ħna dek il-problema kbira ma ta' konna grej l-istit. Għax titfa del-kraf u l-pajis. U enti let's face, dak tkun businessman kbir, flus tritt ta' issa men li labda biznismen gbir. Musu baħed 100%. imma em limit x ta' u matamieġ. Essa l-kok u forsi tal-affarieti. U jil-kħan għadni u xaj u du jitċek jaw li jekku ekku ek. Habberba li ġabu dil problema fuqna. U da mux naraw għend l-ongran il-gvern mu jara xejn. Ġast sal-elezzjoni u da' seke għamurru. Bati għaralla. Nħedġġi id-nies, għabel maniħu l-kommenti tijak, Mark, nħedġġi id-nies. Għallu na l-kommenti tijakom, għajdun xiet taħsbu bħalissa l-affariet li għadin id-diskutu u kol. U għanka, Mark,

xie Ma jieġu, ma jieġu. U għabad l argumenti kollha li taqqa. Li t li tipo all around it. U bil-Malti, il livell tal-parlament li jem. U dawn in nies ħan ibdewna id-dominuma, għal jekk inti, persona u Għandek tal-inqas l-in-nies taj l la laffariet kif in dawn in nies li mus-se għacċetta li jibdaw jieġu fuq il-program, jew tal-inqas isma, għax forsi darba nifema u għanka ma' għandru għad soppar u kolt kellim fuq, li għajd l-għad darb isma, ma' as ma' jieġi, forsi nifema. As-fuq, t-għad soppar di ma' jmorrux bieċet minnom. Irridu, irridu x'ismu, irridu, għax ma' jistaxi koni li neqpaw sejrin, ma' jieħdux risposta. Għabbel ma' tejl Mark, nħedġiċi n-nis, jgħakatkom għamiltu s-subscribe fuq youtube channel ta' għana, nħedġiċi kom għamlu subscribe illa li xtejnu ħafna, għallu na' likes, għallu na' shares, eccetera, eccetera, u kupal kifedin taraw id-demi konna n-nis għess li ġumana, u n-niħdu għost nitkalmu maħħom u kollu, jitukom u koll xjaħdbu ma' l-opinjoni taħħom. Faqqalna, Mark. Jena un-nisma, et, et falbi dal-podcast l-ikbar valur li għandu huwa. Et ninsa, ma tajjeb. Iwa, iwa. Uwa. leħnu u jess, ma għandal b'nida għostjon. Kem jaġaw d-dina. Vjeru, vjeru. leħnu lahna u tal Kem muġġa. Vjeru. Grazzi, grazzi. Il-papatija kellu leħnu u izbaħmi Ma jek t Forsi, intoġob, ta' v-missirikin, emma soħda, e ka, <laughs> kandu <tuk> dip, <laughs> dip, ton, stram, e kandek xaħġa, però. Me <laughs> però rrit nammetti u koll, illi meta kon zaħir ħafna, kienet għalmitni prezentatriċi ta' esperienza kbira. Kif għandi nġibruħi mal-mikrofonu? Iġi firri, meta netkħelim f'in normalita ma' netkħelim ġibdal imma il-mikrofonu, innizzel ottava, għax il-mikrofonu jirid, li z ħarira baxaw dejem li

Ma' nittxuxu għazza. Għaxħaw għafnax u għatiste. Eru, il li dan il-podcast li għed u dan u valur gbir il-li għedżit mad-debattitu publiku din isa skola ta' filosofija politika. U dina, ma' nafxintom xkonxie minna jewle, emma għedintamlu filosofija politika imbat iġveri, per eżempju, l-intervent tamel kim issa kien. L-ewel għamel, ħan analizzak ftit, tajjeb? Mela l-ewel għamel. Għandek l-scoreboard warajk, l-ewel għamel espozizjoni teorika, ta' teorija. Mbata applika fil prattika U dikija filosofija politika. Li f'pajizna njesa. Allura meta sir kritika, nejdu għahna l-parlamentari. Il-kritika t-tinfti, mux għedna, ma rritna bizzal ħat, kullħat nifsu da kollu. Imma, biex nkunu oġġettivi, il-kritika t fil kuntest illi Malta nieqsam il-filosofija politika. Iġifiri, l istudenti morru l-iskola ma jitalmux il-filosofija politika. Għaliex, għax jem min jaxseb li kif tibda t fuq filosofija politika bla matrit fil-politika. Mijiex bla matrit. Iġifiri, Melkim se ma ja, li ta' l-istess diskors. U t-tini parti ma' jgħamil jiex. Kien jgħamil diskors teoriku bis u l-applikazzjoni għal-Malta ma' kienx jgħamila. U fl-iskajl da' kista' jsir. Illi jgħamil diskors jgħamil jgħamil biex ma' l-idejat ta' Melkem. Imma e b'dak l-indirizz. Iġvir e jinti f'moħħok jikollok li ċara l-idejat. Imbat, e ma' b'dak xal-fejtaħdi li t-applikom, għax li l-istudenti jinti ma' t tal-limom kif jivvutaw Jivutawx naħa jew oħra jew forsi na oħra, kulħadd iefotak kif jidirlu. imma li tallem li tfallu li z kif jaħsbu, dak li inti semmejtlu l-ħsib kritiku, dak huwa utli, f'pajjiżna aħna dak m'għandniex. M'għandniex li dejalien ngħid, imma dawna liberali, u fl-istess waqt tridu jimponuli il liberalizmu Allora dik miex kontradizzjoni, jien kif liberali u mhux demokratiku. Issa dan, jek ridu morru fil-filosofija, kien hemm ħassib fil-bidu. Mark, ħanix għallek di. Ma' msejta jindi għu għahed. Għasib kifir ranġajtu. Ma' importax, ma' importax. Jek fil-filosofija tedeska ta' s-seklu 19, kellek il-wihet filosfu jismu fiħte, u ġami ta' jisen ilu kien xammadi il-tensjoni kbira bej il-liberalizmu u d-demokrazija. Il-metal, Il-politiku illi ma jqoċ li kull ma jgħamil jisrop il whisky fil-gazini jew jew ma jaxsebx ma jintabax illi ħafna liberalizmu joqto li demokrazija Mentri dak illi għandu preparazzjoni filosofika jintabax li jem il-tensjonijiet, dal li jinti kontet titkellem tkellem għabel, jina t-natiħ forma akademika, ha. Ima l-istess ġifiri, tensjoni U diġa għna il-bira, din ila ġeja mit-twelit tal-liberalizmu. U tajja pilli yep għawna iddu kelma fuq, xinu il-liberalizmu? Il-liberalizmu, muġ dak li ħaseb Joseph Muscat, fl injoranza grassa tijaw. Illi kullħat jgħamil li rrit, dak u għalless sefer. Liberizmu. Liberizmu, liberalizmu, it minn libertà. Ank libertinaċ, ġejja minn libertà u kien ti il-libertà, għara kemm kien eżerċizzju sabiħ ta' filosofija. Mela, il-libertà tista' twaslek l liberiżmu li tagħmel li trid bla razan u l-liberaliżmu li tagħmel li għandek il-libertà tagħmel dak li tista' tagħmel bil razan Hemm differenza. ma tweġġa' l ma tweġġa' l-ħadd u mingħajr ma tkisser is-sistema. Għaliex kien bżonn il-liberalizmu fl-Ewropa? Il għaliex qabel ir-rivoluzzjonijiet tas-seklu il ġabu l-liberalizmu, inti ma skonx tista' tibda negozju. Jew jekk tibda negozju titqod komplikatissima. Jew inkella. Jekk inti ġej minn klassi soċjali partikolari, inti pereżempju tissellef, tkun trid tħallas fi żmien sitt xhur. Ieħor li ġej minn klassi soċjali jogħla minn tiegħek, għandu għaxar xhur, għata għandu vantaġġ fuq hekk għax għandu erba' xhur iktar biex Il-libertà kienet anki l-libertà illi bertaak, tokkupa pozizjoni fl-amministrazzjoni pubblika. Dari, għabel il rivoluzzjonijiet tal-axħar ta' seklu 18 u ta' seklu 19, inti ma stajġ titħol fl-amministrazzjoni pubblika jek ma t jek ma t il-pozizjoni. Ma inti biex jissir, per eżempju, u li jġbor it taxi inti kont t dak il-pozizjoni, kont ħallas il-flus, u r-re, jgħatik diploma, Diplomata diploma ta' studju, diploma li tajt inti tista tiġbor L-autorità? L-autorità, preċis, jattik l-autorità, inti mbaħt bis-saxħa ta' dik l-autorità tmur tiġbor it-taxxi, zon għalik, u l-pjata l li re tista t-obsor kem kienisi. Fil-rivoluzzjoni franċiza. R-għal-effajja ju kem Għalet fil-amministrazzjoni publika għandu jkunem minn Min għandu l-ħila, mux min daħal blaħila ma daħal b'medzi uħrajn. U għemmek il-liberta għallura li jina kand il-talent, il-talent nuzaxa li għal-nifsi u Min daw l-idejat twielet imbat il-liberalizmu. Il-liberalizmu li jippermettili nilħaq il-potenzjal sħiħtijaj. Fi s-seklu 20 di l-idejat ġiet pervertita u ġiet il-li mux nilħa il-potenzjal ma nilħa dak li rrit. Allura minn liberalizmu għadda għal liberizmu li namel dak li rrit. U ħafna minn problem li ħna s-sadin nitkelmu dwarom u u li jitt din il-filosofija. Li jien namel li rrit u għaltament na għawin u jek li l-kussan nitħollok fl-affarijiet tija, kussan uħodlok dak li jutja, jien namel li rrit. L-ideja tiġi espressa pseudo identità sessuali. Jina jina nħosni mara. Ma għandi daqna b'dan il-leħen, uh, bl-organi ille, li ille għandi, imma nħosni mara. Allura jina mara. Għandi l-liberta, ġviri, mela, il-perverzjoni, l-liberta li il-potenzjal ti saret il-liberta li n-għamil dak li rrit. Irrit nibni, o diżed ma jimportani xilli jem l-ambjent, nirranġan kellem nħawa tinħallas, nħok u dan, u nibni. U xie portani, marja, u xie portani li kissir l-ambjent. U l-majgrafon tijaj. U l U portani l-ambjent. Mela aħna, u din, dini il-problema illi. Joseph Muscat jek ma' demmel il-ħamrija u saqqija kem felaħ u zabara biex tikber. U dan illi għanna l-lum, illi illi issa mela mit-teorija sanaddi kif għamilt inti għal prattika Da, illi illi forsi fessut jew inkompetenti ma nafx eżacċinu, ma għet jgħamil xej biex din il-filosofija li kibret tant irrażnuha. il li jiexija filosofija illi bħal dawk is-siġar illi taw il-fet il-kontroll li s-sabet il-kontroll. Flok siġra tela dritta tibda t-joħorġ minna ħal. siġra u bħal tal-fikus. Tiftak ruħom il-siġar fit torro daw tal-fikus, imbat l-eruq, mux bis jifqaw il-bankini, jemma ki jitħlu fit-dar tan nies Dill istess dil filosofija jisa siġra tal-fikus. Illi jinti trida siġra ta' temmillek id-del u forsi s-sebbax, l-eruq taħħa jinfirxu

ġima wara fis 16 ta' april, joħroġ il-Prim-Ministru jgħajt nir l-art. Nieħdu l-art. Kombinazzjoni, ostja, madonna. Imma l-lura jfisser. U li mantu biex l-privat. Aw, biznises biznesis fu om jahadmu xaġ, jekk jena ta' ġifiri, da' jekk pitturisti fuqa, u ħad iftaħ whatever fuqa, mux bil-privat li taħdem, ma' xifċa jiftaħ bar il-għarni. Għajt forse nistan u kont darba f'debate, kien għadu f'z minn Joseph Muscat, u għaniftaħ għal ċarotont konna fuq program ta' Brian Hansford. U jen bdejt nekriti għaxin rajġej, B'daw l-ammont ta' barranin li jt'iġibu b'mod legali, daw differenti minn immigrazjoni legali, għallu ma u differenti minn li ġaħġi mid dajza, u ġibtu inti, għatlu xieġi firri għatlu da' ġibu 15-20.000 fissana, u l-pagi ma jolewx. Għalli ma maċin għalli għak għallu għallu l għallu Għalli għallu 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 bla bla. għallu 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 u l-pagi ma jolewx. Issa, biex da, da, għal na tajjeb, għal na special beni bini u għet bħala problema, ma nix għal-fej n-dependu minnu, imma jgħda, l il-lum il-ġurnata, jgħam il-parti mill gvern U, il-gvern ma wara l-ebda xew għasa li ħajnaqqas mill-20.000 barra nil-li għet iġib kol sena, jistada xaħat jinsa sejta darba d-domanda, xaħat jispiegali jekk ħat kabbar il-popolazzjoni bo 20.000 sena fejħa joħda dan jis. Tibni jiktar. Mux enti, jett, l-problema tal-bini, u għal-gvern tiktar, dijem il-teorija tad demandu s-supply, u dek ma jmerja l-ebdalla, ek timxi, n natura U rridu nsemmu problem oħra. Sajja mument moment meta ma jibqaw xieġu ktar ħaddiema, għajd li jinti s-sanamlu b'dal-flets kolla. X-sana, jinti jek kint investejt fi fletti għak, jew forsi x-trajti sa jidżu ma jiswew xejn. Dan sa jkollna kif ġara f johrejn, biex ħatma jgħot jgħasib illi għana speċjali. Spanja speċjaw btilja blokok ta' fletti, ma jgħafux se għamlu bjom. jgħidula la il-buzzija tal-propieta. Li tinfaqa poq O da sek. Il-Ġappun. Ghost Towns ikollom. Ikollom bliet fantasma. Il-Ġappun kellom l problema. Allora aħna irridu dan mhux biss. Mela għanna l-skizofrenija fil-gvern bejn ministru tal-finanzi li jgħid laffarid bis-sens u l-Prim Ministru li jgħid tasat il-kontrat jew ġimgħa wara. da tant joħorġu il-bankira il-laqda tal-bankiera u għallulna dal-flets li jett jimbijaw fit-torrijiet ħat ma tiġi jisellef mill-banek biex jishtrijom. Għallu tal l-APS. Għallu għata jishtrijom. Issa, il-mistoqsija i. Xinu jiprofajaj dan il-kellim tal-assoċjazzjoni tal-bankiera? Hemm Emżewċ, fil-femati għaj, emżewċ spiegazzjoni tal-iex ma jmorru xie l-fluss l-banek lokali. Jew ġibu l-fluss minn barra, xikunu s-selfu minn barra, jew ġemma il l-fluss.

natfu, ċoħi, dawk l-appartamenti tintu zaw biex innatfu flus maħmuġin. Jek danu dak li ritjajt tal associazjoni tal-bankira, li din niziraw iz-zerrija ta' distruzzjoni tana Għaliex, għax din toħroċ issa, din tindu, min għet josservana, sa' u dan għet natu fastidju, kif tajna fastidju fl-immoddi, l-Germania, l-Franza, li ma' jridux il-kriminali ta' xomikollu fejnat natfu l-flus? taj. Fil-fat, tem l-daw l tal-propieta u mill-banek e u Għal, ċarotont għal aħna bħala bank laqqas ħan uħorġu loans l-developers għal daw t-tip ta' buildings. Għalek jgħabżu laċar solari aħna. Għal, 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 aħna għal, tipo għal, l-ambjent għal, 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 l-erda totali ta' Malta. l malta muxħat kun u għerda diktar teġi. Essa da' kien esperienza ħna. Tal-Covid, bil-ħaddim ma' barranin, il-ħaddim ma' barranin, inti ekollok ftit, ftit zaħir ma' ħafna li il jawla ka' Il-maġġoranza ma' li jikunem krizi zaħira. Fil-Covid, konna narawu, fej għatta ħna, ja jgħin ma' ta' naħsak kelli 20, karotzi kważi fit-toroq. Inqas. ċertu, għalmenu ċertu ħinijiet, to traffiku kien spiċċa totalment. Tara toroq vojta. Kellna ħwienet. Għammek tar inti domanda artificiali li għaw. Li daw. Kellom jalqu. Fizmint leċċura xinti. Issa l-om il-ġurnata jekkawt minn mittel fruħi għodu ġol pajiz. Automatikament inti t-tranġa. Għakkam ħalud niftaħi għarħdi għax la u mux xorta. Għawiħet Għax għamlu

Ekt ċertu l-lokal imsida, gżira, awra, marsa, hamrun. Et jikru bl sodot. Mux għal, mux sodda wahda. T-mien ġo kamra, tkunna għakbira. Daw, ħafna minnum. Mux edin reġistrati, ma ta' t-ġi ċensiment, inti jako kollok flitt. U t-krija. Sawa, t-krija il-Ragnar. Ragnar jistajda ħazet toħra mi Iġvint jattajt għaw 300.000 l-istat ma jaxbi għom? Maħu 300.000. Mijaw 250. L-isptar, għalfej l-isptar mux il-axħa. Morru l-isptar, l-isptar, jalla ma ta? volderi. Morru l-emerġenza, u għaraw, xe ta' kunem. Xe ta' kunem mux bil-fors. Għanna l-figuri u kol tal. Imma li s-propju 800, minn tant figuri. Sovjament, ma l-istax nejt eżat, eżat dik, ma jena lija. Għax meta tara l-ammontanis li jgħet ikun F'testatajt f'hafna lokalitajiet, għallem ma' neċkolla. Għemma l-lum, għek t-boġibbażo 20 senilu. Kien għon vojt. Nill-lum?

Lola għola u jieħed, l ta' qablu Le, imma jek per eżempju, inti l-lum tista' t-trekkja, per eżempju, inti. Inti jietta d-dawl, jendi d-għed inti l-kera, għabbel, ħafna ma kunux jara u l-kera, Mhux faċ li ta' bada, għandek il-meter ta' dawl li t Ma l-għem xaħġu fi għax ta' għalli d-dawl mux jgħu. U da biex i tik sim inti, għapar biex i nsemmi tal-mob, biex i tik da, tajtu l-informazzjoni tiegħek. Iġifiri d-dajn l-informazzjoni li tajtu inti għen idu jena, għandi ġiġ sim cards eżempju, pero għat li l-persuna ujħed. Għen idu għawni jess li l lumman ka bizzona kważi kważi kontrol. Kważi maw xejn. Mela jja najdu dan hija ta' u Malta. li ċempel, l darba semmejna, ċempel, tajdu smaw dil-karotza u ddim il-bib tal-dartijaj,

minn construction. Kollu sewet nifem, pero jena kif ma nix ma nitfax figura. Għana jdek għalix, illa għalix minn għandu interess illi daw l-argumenti waqqaħu ma l-interessi tijaw, jgħidlek t-mimija ġibta jinti minn ximkien, jinn kif u najt, nafu zgulli 550, jem probabilita li jem miktar. Ma ma nitfax, għax xin smajtek tajt mimija, bdejt, moħk bdejt sejjer

Barra minn Malta, mux kullim kelli stess. Se l-Belġu, per eżempju, jak inti t-dikjara li jettoqot f-post, il-polizija jġu jaraw li veru jettoqot f-dak il-post. Ma s li għandat kum? Pajizi, u l-Belġu u pajiz liberali, ħanku ċari biex ma jaxsepp il-li. l-Nord Korea, u il-Belġu demokrazija, ħatmet ma t li demokrazija, il-polizija jġu jċekja u veru l dikjarazzjoni t jekk jiġ vera essenzjalment. Ma sepan għandhom dritt ikunu jafu tip. Hemm pajjiżi oħrajn li ma jagħmlux il-pulizija. Aw Malta, min sa ngħidha pubblikament issa, jiena naf li qed jiddikjara fuq l-ID card li qed joqgħod x'imkien, jien li qed jirriżulta li mhux qed joqgħod dak il-post. U ktibt il-Kummissarju tal-Pulizija. Itra reġistrata għandil karta rosa li waslet. Sa llum illi għaddew numru ta' ġimat. Laqqas irċivej technologyment, qed ngħidha pubblikament. Iġviri jiena, kas, ta' li forzi, dal l-uniku kas f'malta. malta Għarajt, jistajku. Għajan għajdu għang, imma kik l-uniku kas f'malta? malta jien għan rapporta dikjarazzjoni falsa li tikser dispozizjoni fil-liġi tal-ID cards. U ma kienx reazzjoni. Mark, għandek għandek sitwazzjoni oħra u din smajta kemm il-darba, din tiġri wkoll fi żmien il-voti meta jkollok l-elezzjoni. Li jkollok persuni illi jagħmlulek l-ID card fuq post Biex ikonista jelalek talek, jelalek il-xarħad. Għaxke l-sussedijat, il għamililegħaw. Però jen għaraw il-problemi minn-naħjit kolla. Il-problema jie, memx polizzija bizzajet. Għozgħor, U forsi memx motivazzjoni bizzajet, u forsi dak li kun jaj, imma kimma jen għalfendin dendel kusi. Mbad forsi tiġi vendikazzjoni, mbad transfer, mbad familja Essa per esempio, xal-ormija monumental polizija miskin sparawlu għat-serra. L-familja t xħadet, neħdu dritta l-bambini. l Le, mandu għamxa assolutam, mbad t-ġilu għat-tallimni, għafu d Iġvi ta' polizija. Għali u għalix għannu għast ta' polizija. Kondizjonijiet mux tajbin, i xol, memx rispet l-uniformi. A proposito, l-uniformi, etna lek il beretta sandom il-beritta. Dawk, darek kellom l-elmu, il-helmet. shi il-helmet? Bixekja la daqqa. Għazgo, go. Bixekja s-saridu liħor. Sawa, kellom bil-beritta, ti daqqa xaħat fuq beritta ta Bixekja għajħos, għajħos. Għajħos, għajħos, għajħos. Għajħos, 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 mil ġdid il-filosofija wara? Laqgħoli t-derza bjeda. T-derza bjeda. forza tal-għande k-esperienza fil forza għara Bixin kun, ma nafx il beretta tal pulizija kifinija za t fija, pero jem bjeret il-li għandhom tipo pal-daw li l construction sites li kollom jisu jisu hard hit għan ejtek minġo ma nafx kifini unemmen li mux edek ġifiri pero pero niskop niskop ridi tam jilwet jiskop ridi niskop jilbsu l elmu biex jek jieġi xaħatta li jom jibbi jammer rasu ek jibbaxija u daqqa tijedni u dale għalek tilbes krax helmet meta suq il motur għankajti xaħatta daqqa tijedna mela taqla l elmu mux l-iskutella tarasek u jiftaħjelek Iċfida, il-polizija jien għandi l-ikbar simpatija li jom. Għandhom xol, bl-Inglis jajdu thankless, ħat ma jirringrazzjak, fl-axan me laħan niddependu minnom, imma jekk il-polizija manġibulux rispet taħna ċittadini li nimxu mal-liġi, se jkolna problema ximbat il-kriminal. Jekk aħna naqsinna rispet taħse para kriminal. Pero għanirġen iġi għall-istess punti li semmejna l-ewel fejn għandak il-rati. Jekk inti il-rati kważi kważi, marriċ ninstema, imma il-kriminal, Etna rawa waspies forsi uħroċ liberat, jew kważi kważi ma jeħel xejn, jew inkalla dan rrit jispicċa jieġi l-assa t-tħabbat wicċek iktar mi għaw spies, li għandek il pulizija u kol jispicċa l bil-pensjoni u rrit jibba jitla l-orti, xeba red tapes, ma tista ta' mej xejn. Bella l-lura, l, l darba semmejna u kol, mela qabel fizmin l ingliżi kienu jkunu bi shorts u il-ġurnata bil-fors bil bil-qalsi twil, eżempju l, -l pulizija mela jekk il-polizija din ħanejtek qed imorru Għax fil-verità qed imorru war daw mhux sejrin aħjar, għax qabel kważi kważi l-pulizija kien ħanejtek kien stmat ta' veru. Illum il-ġurnata kważi kważi anka jekk dan qabad persuna ħażin minn idejh irridu l storja da fuq, allura xin motiva pulizija l il-ġurnata persuna li jitħollok fil-pulizija. Meta' għandek kważi kważi kollox kontri, kollox kontri, memxiej, memxiej, umbadda titla l-orti, jajd lek bismek, kul jomok, min jomok, min u missirek, umbad gżira bħal ta'. Daku għal-prezzu, da' la mux jirra għal-dżawin njess, il-prezz tasser ser li li għaw. Għaxen ti, jakkall argument, aħna bħu nafu s-sab mot uffiċjali tal-Vitals, da' min jaf kema u ktar. Vodetak jek u kellek darba Ma nistax nittfa figura, ma minn jaf kemmi miljoni, ek mux biljoni, iktar. Ma la flus għal-emmek sibna. U biex trija, nerġawna għal-għaw sena Da, jen narah bajna jabħal ma jaraħ kull-jum. Ixxem xija, kien u għamlu bieċa xoħal mux għazi, nerġaw għal Sa' jamlu bankina da' għazjek U d-dinu mark, mbatu na' raki biex. Menna, emma testatejt li ta' jien minn deċizjonijiet, għara sena jow sentej, terġa taqla triq u terġa ta' Issa ħadd mu nafu għal xi dal affarijiet. Emmenti dejjak swedak 5 miljoni biex għamilta dil biċċa xogħol. Dak il-5 miljoni ara kemm stajt. Mela. Investejt f'nies bħala pulizija, bħala nurses. Tobba. U jew zittilhom il-pagi u l-conditions. Mhux għandna conditions ħsiena ta' xogħol dejjem niżlin Je ma ħajamlu tal-ermolta. Jien ma naqbiex ta' fuq l-ermolta jdaħlu lek xi defiċjenti għax ta' parsi jaf jew jifhem fil- naħseb ta' fuq għal Pagi fenomenali. U mbagħad ħassa ħanfallu l-ermolta biex dawk il-ħaddiem għal forsi ilhom hemm koxrin sena u l-paga żdidet ilhom daqsxejn mhux ħażin għax għeddien għandek l-esperjenza. Ba l-esperjenza llum il-ġurnata din n narmua f'kull settur qed narmu kollox, ja qabel l-ewwel xogħol full time li kellek in postman. Bajnejna ba ma luqin konna nagħmluhom, um, illum um, jinbidlu lek kull xar. Jitrih e żiena taħdejk, toro oħra. Vodri il-laqqas l-affarijiet bażiċi madna nafu, imma t-tor tal-mentalità li daħlu. <coughs> Kissell li hemm ta' qablek, għax forsi kienet jaqla metaj euro zejda mill l ħad il-ġdid. Armejt l-esperjenza kolla. Dal ġdid li għatetti ħmetajn inqas. Mux meta jura taħt jahli l bil-problemi kolla li għat l-ek biex s-solfi. Għafni ktar. Mmo ma xieġu Laqwa li li l-ek neħħew l-ek. Ix-xol li kellek. U l-esperjenza li kellek rema għagħu għadda zbin. Biex s-sajamlu xaħġa ta' parsi ġdida. Kull għajnil ġdida: għall-istażb: ħaddie ma Mux mhux minn daw li qed inġiebu li ħasu bis-6 euro, u 7 euro. Usemmejna l-pulizija l-ewwel millkim u nixtieq ninkorpora ma' dak li qed tajt inti. Meta qabel kellek pereżempju l-Sajji u issa għamlu l-RAJU u l-Sajju. Jiġifieri għalfejn meta inti kellek xi ħaġa li kienet qiegħda taħdem, erġajt kissirta politikament biex mela ħattejt knisja biex bnejt oħra. niftakara għaf armi jena, kellek dak iż-żmien company u s-sandek l sowju Mela, kien l-istess xol, l-istess affarijiet kollox, għandek struttura ġiġa bimbnija. Imma politikament, kissirta biex bnejt ċaġ, uħra biex tejt li għamil ta' jenna. Għalgħaf ħajf taħe z-zigarella u jider fin-news ta' t-tifija. Mux da' datna raw, li jmur jiftaħ bankina. Testat kun iktarċu uċum beċilli. Dak u għan, dak u għaddu għak li tara l-bicċes. Miex l-qoddim manka fl-infrastruttura u Il-daw il-flyovers, maqqasnaf kemm l-opening kienu. Opening kull sana U għal-lajbjerak. Inawgurazzjoni, jera se. daw ma jisbitċaw għad. Fodri, ma tibda t affarijiet jow għanna l-ministru l-ġijanju ta' t-torok li għanna sa. L-għad di jera t-ġijiet muxħat l-estija sajf. Triq. T-muġetna jgħid triq

li għafja me għastat mor fuq il-lejn loħra u għek, ma l-ostanna għek jen traffiku. Ostenna Għaw, problema ta' mismanagement. Għazgħu, għamment il-prezz. Incredibly. U kif għet l-ek fi programmi uħra, għalek ġo għabela u ħafna għafna għarmi muskat. Għax muskat, li kellhom għet l-iskenu jitfaw. Għet fa' laborist jow minn taġġaw, għemma għal-mena jitfaw kompetenti. Daw, tant kemmu n-sekjur minnu nifsu Li da għad jitfa, ċoċ, għax ċoċ. Jek te jidlu, f'dik ta' t-saflu l-mahem il-wiski, jidlu, għajwa, forse wiski trasparenti. Ek jidlu, għemma naqra intelligenti. jgħidlu isma, u jien naf nislaħad mu għagħu zaf muskat, nerġnaj li kellu, met list. Kem xie jisimak, u jekk ikun hemm xi ħaġa ħażina fejn jista' forsi jirranġa Daw lura għall-vendikazzjonijiet, Anka mal l-laboristist se għak mux minn u għagħu għissa. Ma għandekx ċans l-ħadik. Għadna għedna għaraw għaf kull-departiment, kull-departiment li għaw għissa, mux jahdmu. Fil-bidu li tal a għal-mienu fil-bidu, kienu jisutaw dik il-naqqa għabżata ta' għak, għedċempel forsi, għaddik mill-awel telefon kastemer għak, illum xiej, għaddum għaz-settur privat, kważi għadhom bieċet minnom. Għedċempel sa ta' jifuq telefon F'dak il-level da waqqana il-pajis, emmek jajna xem element ta' insecurity, wiret, ovvjament numru ta' daħwit, li nxortan l-emmen l-edha kien jaf bieħta li billi bellu għatijla batal feġni li ma kienx jaf, u <coughs> jisa, jenta jisa, jaddejem e jikkorneri għarruħda, u flok, jgħabbat jgħajtara għansi persona kapaċi li t ranġali no Ma -t -ran -t -t ma jreċek, għax persona ranġali t-arranġali t-arranġali t għandek da- ma tada ma jifem fxie. la qasja fjie bat e-mail. Ma fta euro. Dana -ġralu illi talalu arrasu il-rizultat elettorali. Mela rasu, għanġi per esempio, inti l let kiku jina minti fuq il-bankina ma naqodux. Mela, minu bħanna, jau bħali, għana jitfuj, ha? Illi għandi ftit bizzejet, jinnif laħna għamel. Iktar minnek li jintir iħ. taħna għamel. Numru ġranet ma nikolx. Għax għandi minn fejn jikol. Imma nkun iblaħek naħseb li nista' nagħmel għal dejjem. Jekk inti tagħmel ġimgħa ma tikolx u ma l xej, jien forsi nagħmel ġimgħa tej. għax għandi x-xaħam x'niekol minnu. Wara dawk il-ġimgħa tej jien immut. Inti tmut wara ġimma, jien immut wara ġimgħa tej. Dan għax għandu x-xaħam ta' rebħa kbira, qed jaħseb li xejn ma jista' missu? le. bħala bodybuilder jaf, bħala ex bodybuilder, kif jaħdem il-ġisem, u l-ġisem Ja, il-ġisem politiku, il-nazzjoni ġiviri, il-ġisem politiku jgħadam bħal-ġisem biologiku. I kollok il id-dum daqxen iktar minnħattijħor, emma eventualment il-mewtan li l-ektmis. Il-ħmerija jgħi, iġvijin fil-wakt il-li naqbel maddil analisi kompletament dwar l-inkompetenza u innu għasta sigurta fuq level psikologiku ta' abela. Il-problema jgħi, li il-problema, li il-difikultajiet tijaw, l-insikurezzi tijaw. U l-inkompetenza ti għaw, mu miex għaffariet privati, u affari li sajħallas il-prezz għal-jom il-poplu kollu. U fada l-erba snin għal-elezzjoni, imma sajkonna, sa' erba snin noħra, san kunu, 3.000 darba ħar mill-jedin issa, għax dal-problemi, mela fil-bidu tal-leġizlatura diġaw magbar, Iġviri da' minnet jismana, jaf li dal-jet għaw, kunu ċari.

innaħa tisfel ta' Malta, et jara daw l-istess problemi minn juqat innaħata fuq. Aw u forsi għaw desi naqrin, għazim ma' forsi u kol, Jad l-istess problemi. U dal problemi l-lum u magbar. U blaw dik il-biza, ġifiri għedin, melux rajt statistika tal-law survey malija ta' Times kien. U għek għet jajdu l-għek għet jajdu l-għek għaw desh għet jibżaw kbir, specialment għan kazzazah, il-ħaj specialment għerda palma ġifiri. raġun. Id-da għamil aħna din naraw problemi gbar. E din naraw li memx il-volontà li l-problemi jissolvew. Mela bil-fors li sa' jarba, sinu sa' jikbru iktar. il loġika għakta għidlek. Sa' Ma' jisirx miraklu. U għenti għanda koħre, voldi id-dil u għajsena tal-gvern. Normalment, jek jissu jissukkaftit forsi ċunturin. Kien jgħamil Iġib il-bilanċ tipo tal-finanzi. Jgħamil għax, xinti normalment laħħar sena dajem għasmu. Irrelevanti għun kemm għun deficit Ma da diġa qed jagħmlu daw super uh, deficits. essa Ara x'ġej il-oħra. Voldri U jekk tipprova tagħmel bidla eħe ħaj kollampat impatt fuq fuq din, esempio, jekk qed ngħidu għandek nies li huma irregolari, għandek nies jenna forsi Biex nibdew nbidlu s-sistema, Malta għatiħu daċxajn daqqa taħar, kem fil-propieta, kem faffarietu għarajn. Pero, xi darba trittibda tibda, illa li xie kanħallu twiz. Dja, għandek minn tal-inqas, kważi kważi għaxar snin biex terġa. Il-virja kankomplu ntawlu zmin, dajna, għajkun l-effet għafna li għara Sara, li li bada Joseph muskatu li għati komplu Għanna 30-40 sena. Generazzjoni. Generazzjoni sħiħada sijħada Għal fil desert 40 sena fil deżert U dik għek t-fisser dik l-istoria li inti metta t minn krizi għandek 40 sena. 30-40. Specialment ma t-inti. Għaluq ta' s sistema edukattiva li daw tal-limum li inti dritti biss d-mirjeċej. Preċis. Għanti da' għafu tella ġenerazzjoni essa daw. ħafna Ġenerazzjoni dajfa. Hafna minnon daw. Jien nitħassara maġ li minn l-skola. Da' minna li ħajmur blatet u nifuq il-posta xol. Eh. Ja, idlu li, ta' jien illum ta' ftit sninilu. Xaħat ħarex minn l-emkast. Ta' ma tkun għadek ta' fxej dik il-realta fil ħajja ta' xol. U għat jitlob 30.000 paga. Da' Ma' għanġa għallu t il-bibta' barra. Għallu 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 muni

Anka il-żmien li wieħed kien idum mal-istess kompanija kien iktar. U kważi kien u hemm relazzjoni. Li tiġi ma' żmien ta' familja. Imma you give and take. Taw, take, take, take biss. Jiena vol li ħdimt man-nies. Illum ma ħaddem in-nies. U narah differenza minn voldri il-mentalità li qed joħorġu bija ħafna minnhom iż-żgħar. Tejni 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 tejni. Ma dejna sakdejta kien nafs id-darbiet ħaġa u ma Jek labtak darba teġi, ma taraxi jemmen i xoll. Mara, jemmen, ma gurtnejjek, jendiker rejakxienti, għax jena nemmen, għandek t l-istasħabel. E mwma, e għejn, ħabba li daw, għalmu li jaddi kollox u ta' kollox kif trejt fil-ħajja, kif sammadajab Mark. Enti fil-ħajja mux kollox li trijt da. Minnet jallemu mek li t tal-lum jow li z-zazza, jitnejjek bikom. Għax minna ħaddem ħaddu ma tajbin irrit. U ħaddu ma li kunu daqxej lojil. U li l-est jgħamlu daqxej sagrifiċi, un bad ovvijament t-tħallas, un mela li għamlu tajja pal għandek tħalsu, għax ovvijament minu tajja bun bad jista jitlaqlehu. U un-nies tajbin għet juqsu minn kullum kien jgħamma biznismen nitkellem. Jgħidu biex s-sib xaħat saħet u għeda, e kollok eżempju kumpanija daqxej kbira, toffri salarji tajbin, għax il

għax jena naraħħallum għal-kem ovjament bena sistema ħazina l-partit laburista l-inkabru l-ekonomija bin numri il-lokal ġara daħlu balla nisma l-kven l ma kellom fejiet fejtlu dik ir realta għaw mod speċjali Għawdex dex kolla t-mulla fejta ħdem transport molta il-madonna jħor transport molta kol ħaddija l-lajbjerek transport molta jħor u kompanija biex un bat l il-ħaddija paghi ħafna drabi jkunu baxxi għax inti ovvjament mal klassil il baxxa u mbagħad jixtrik forsi kultan daqsxejn overtime. Jew b'naqra U l-settur privat ħalleh bla ħaddiema. Daqgħu għal il-kamra tal-kumma. U mela, mela mhux ovvja, ara jien naraħ eżempju min nies li jġibu d-deliveries tax xogħol. Eżdaw, mhux vera kienu mħalsin ħazin, ħafna minnom. Ma daw issa tant kemm daħlet il-mentalità. Aħjar ma nagħmel unkom mal gvern Li jek xaħat kien idawwar dawar 1400 fidu 1500, jek l mor mal gvern 1000 euro dawet jitilfu dan uff salarju naf nies jen li għamluħ. Jek l mor mal gvern fluff salarju nkun id-dar, jek kiritu mor jgħamal satajxim kien jħor. U kessirt, l-settur privat li mux jisib nies. Għallu raċiret jgħamal da, mux bil-forsu iktar. Min barra, imma, ħabba l-mentalita, ħabba kif taħdem il-sistema ta' Third World Country Nationals li da' waħħalsu għaluf gbar biex jiġu għawak ġo l-Europa. Ovjament, għalla minn għet jgħamil speċi l-flus maħħom daw. Għet iġibnis ta' ċertu livell. Għaldiri, da' jena l-istess kelli program f'tidi għor kena ta' bib t-kellem. Għalla ħarres nejt jena xetna għaraw ġo l-isptarijiet. Nersis, Ma' na' fux jik jaqraw il jaqra u l-pipi, kallu jaqraħilu għax t ta' pazjent? Ma' dat edha t-tibtani jistagħet nġibu. L-istess kanna u għek konna minni għahna fil-program ti għak. L-ed-departament għas-saxħa, l dentisti L-istess, minn pajiz għat t t d dinja u għandhom dubju daw ċertifikati għom iċtajbin. Taħħom għazat-murinti, jiftaħ l-ek snienek jow ma' jaff xinu Jina, etta għaffarij. Etti semmijek, mela. Biza, mela laħsefu mela, mux sen semmijiex pero il-tajt ma persona, insomma, fxol partikolari, ġifri kontietna namme xol partikolari, u għalli, etlu, etlu, menti għandek ċertifikat għal-da, għalli, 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 mur

fil-feta ma jikun xej. Jow ġibċaħat forzi, jaħdem fil-kostrux, jimmur, jimbat u għalbini, jimmġobja u għalbini. Ma jena, jaj, għamur jenta, għamur nibni jena. Zgur ħajqa, mandiġie daħjem kif nibni. Għas kif nagħmel plak jena ffajt, għom l-ċertifikat qatt ma jimmur, għabba. Dej, jimm għabba, Jiexħal jom uħħalu. Eki jarra għal li għedni xo, f'dak il-pajis, f'dak il-pajis. U l għennistess maħħom iġer għru, maġġibta xaħat, ta' mill il-facċata, għara xarri għati għalli kollox. Maġġib, da' kualifikati. Sena jew li ekku. Xtaħseb kolħat il-flus. Mark fuq il-kwota tal-parlament, għax l-ewel minnom badna bicċa minna. Et niprofa l ħin għal-għalix jismu. Semmejna l-kwota tal-fil-parlament, tipo. Tannisa. għal il kemmel darba nid-diskutu jena u melkim, fejn dawn telaw bil-kwota. Meta fil verità kważi kważi demokrazija li s-sintipost s-sintitġi, meta kullħat jgħajad bil-demokrazija u s postitla titla jgħal-ġuk in-nies, dawn pratikament marru bil-kontra. Da, isma, uh, il da, għabat isma, għaf maġoranza ta' n-nisa muġedin jitlu fil-parlament, eccetera, eccetera, ma l-għallura isma, ġibx 1000, jow ġibx 500, inti għati ġi għaletta. ċtaħsen fu għadin bieċet Jien nemmen illi n-nisa u l-irġil u mandas. Iġviri, jien il-taqajt ma nisa stupidi, il-taqajt ma rġiel stupidi, il-taqajt ma rġil intelligenti, u il-taqajt ma nisa intelligenti. Palissa tiġini f'moħi ħabiba tiegħi, avukatessa, ta' intelligenza mhux żgħira, l-ammirazzjoni li għandi lejn l-intelligenza tagħha ikbira mmens. U qed tiġini f'moħħi mara oħra ta' stupidità ma ngħidlekx, u rridu paċenzja bija. U l-istess jgħod l irġiel Iġifieri, intom kelkom mistieden reċentement, l-Endru għad Andro, għad soppar waqt il-konferenza li ġit organizzata fil bini tal parlament dwar il-ġustizja soċiali, għad ġaħġa rabli għajnija għara għidnija. Għall għanna natuktar spazju l-nisa, għad ġaħna l-irġil għanna jgħu dinja li neċfijajin, naf nisa jgħu għbir, ġvirazu għbir, jgħu razu għbir, jgħu razu għbir. Jgħu naf nisa razu għom għbir, nisa sa għajom na firġil rasom kbira, urġil saqajom mal-art, u dawk li huma rasom kbira nisa urġil it-nejdejuni, u da li huma saqajom mal-art nisa urġil it Ma l-punt mux xoġob li li xinu xini realta oġġettiva. Realta oġġettiva i illi il-nisa u l-irġil għaw intelligenti u għaw li mumiex. Issa. Kif jesprimu dik l-intelligenza, id in differenza illi Uh, mara ta' raffarijiet ra li raġel ma' jaromx u raġel ja' raffarijiet li mara ma' ta' romx. Kem fizikament, ġviri jahna l-forma ta' jnejna, l-irġiel jahna għanna l-ajnejn biex jaraw l-affarijiet fil-bot. U nisa għandhom l-ajnejn biex jaraw raffariet fil dettal Ġviri jahna xaġa biologika jaħsbu li għax jihdu l-hormons. Imma bħala intelligenza, iġifiri illi tati tati problema lil mara jew tati problema lil raġel jekun hu intelligenti jiċċansu li jsolvuha. Jekk stupidi tista' tkun mara. Mara stupida, mhix aħjar minn raġel intelligenti. Bli ma mod. Kien ħażin fl-mod di li nisa kienu jitħallew barra. Kien ħażin u kun dannabli u jimma naqbil xmijaw. Pero, u ħażin u koll li għax mara taqbis il-kju. Mela, allura, Agata Barbara, kif daħlet fil-parlament? Din l-eks deputata nazjonalista li għada kif ħallietna, Aġus Ferrante, kif daħlet fil-parlament? Mabel Strickland, kif daħlet fil-parlament. Darmenia Brinkat, kif daħlet fil-parlament. Giovanna De Bono, għet insemmi nisa ta' kompetenza, mux zajra. Nisa illi kienu ta' ispirazzjoni, mux għal nisa oħrajn biss, imma kja l-irġiel, għal pajis kollu, għal kullħat. Roberta Mezzola, allora saħret president tal parlament Ewropew, għax mara, jaw għax persuna intelligenti. Kieku Roberta kienet Roberto flok Mezzola, Non è tedesco tre tedesco, <lo. laughs> allora, ma che ne ci serve? Da un ragionamento, Miriam Dali, competenti, tal' MPS un Roberta, un Miriam Dali, ma non è un Miriam Dali, ma è una persona competente ma non è un Miriam ma non è un ma non Miriam Miriam è è è Le, o, muxa xoħman, essa. Aċ Essa kapaci, kapaci temmen <mim> fejemnu, <feliye mim> jo, kapaci, għax kapaci jettnej kubiku. U għatever, imma daw. Ema kapaci ġabu <mim> l-vot. dik li jett <mim> tajt, <ya> diskussjoni dwar il-sistema. <mim> <el> <mim> Ema <mim> fil-sistema kifini, il-sistema ma ti diskriminax. Elena Dalli, s-saret ministru. Għalix, għax kienet mara? Le, għax kienet kapaċi titla fis sistema bittaj pol għazin sistema. ma l-allura, sistema miex wahda diskriminatorja, kif kien dari meta ritku raġel u ritku ta' ċerta etaj, ritku l ċertu għammon ta' flus, e kien dari l-liġi elettorali. Id il l-liġi saret għal grazzja tal-la u jalla tipek, miftuħa għal kullħat jek kien ċittadin mara raġel. Whatever, toħroċ l elezzjoni jekk kien tridek. it-tellak, jekk ma tridekx ma tellax. Din tal-kwota l-lura demokratika. Għax jekk inti ma tlajċ, iġviri n-nies ma Illi titlax inti mara, issa birispe li daw u ma li daħlub din is sistema ġviri, ma t personali fu, u ma dwar il-prinċipju. Ma il-prinċipju, li l-prinċipju il u illi, in-nies ma votat Bħal ma tkunx votat lil raġel E mhux il-kandidati kollha jitilgħu u meta toqgħod is. Ġieli jiġri. l twieħed fuq distret li tal ħamsa, kull distret. ftit ikun il-bot mill ħames wieħed. Inse forsi ma ħadimx biz ma ma attivitajiet, ma qal xi li ġibet l-attenzjoni biżejjed biha, jew ma qalitx xi ħaġa. Mela huwa ċar illi s-sistema ma tiddiskriminax, U mux bis ma t-diskriminax, emma minu tajjeb fil-fema tal-poplu, tista ma taqbix ma poplu ma fil-fema tal-poplu daw kumma tajbin, jitilaw. Li jinti t il-Q, għax dak li kunu għamara, jinn naħseb din natu messagġi kompletament għzina liżar, liż li u li l-poplu n-ġenerali. Et jitħol, skuzi. Sorry, l-ek porkerija li saret. Li tapplika plika għazzawx partijiet i bizdi, d

ir irrieda tal-poplu. Kela li xikultant jena naħseb illi l vera għajne u malu. Għax ġili anka nibda nara kommenti fejn nġib għajne jgħu għaru d-nejja jena. Nibda nejt imma sewa mele la li xħajajn l nisa Vera, pero ta' għandek ħagġa l-injur. Mela, xikultant totali. Ma jindunax dal-lijati għannik. Da, għalih, ma għalih li jgħajt l-ħajar ħagġa possibli. O, <es> mandux mistħija, diki, u d dentit tkun intelligenti, b'nijedem jaxsibu darbtejt li da kif ħajbogġi. Forsi kif Forsi dakma u għedġaw, xo l-dakdi, u nejda forsi b'mod iktar diplomatiku. Mew, ġahan, għalie. Pero, pero, tinsew koll, il-demokrazija bazata fuq id-dibattitu. Mela daw kien u d-dibattitu ma u koll jiddependi mill umiltà Daw kien li jesprimu ruħomek. Daw jistidnu d debattitu Jien kikun id-dibatti maħħom saċertu punta xek nara li. Jek nara li t-nħabat rasi maħħajt naf li mux il-ħajt sajn kiser ma san rasi, imma għu għad Mela dak jett jajt għax jtjajn l-nisa, jien kikun saċi, ma kif nom l-nisa? Jtjajnom billi biljat il-messagġ illi għaxinti inti mara taqbes il-kju u mux titlax għandek il-ħila, jiena dawn telaw uħut minnom naħseb li għandhom ħafna ħila ma telawx probabbilment għax l-ewel darba, mux jisum għom mux marruf bizzejet, jew ma femux kif taħdem il-sistema. Għax inti ma ta' tkun għadek ġdijt, il-sistema ma tkun xadek fimt u sistema ta' ju komplessa, eh? miex ħafifa pal ta' pajizi uħrajn, first pass the post per eżempju da' kollu. Aħna tħana għana jgħab komplessa, għallur inti titkun ta' ftilab tal u d u t-tiret, ħafna komplessi ta' jiet. kollu l-ħin dawk li mux bil-forsa xmandom xħila, kapaxi ma' il-sistema u kapaxi kunu ġodda. U nies il-ġdijt mux dajem kun t-tipruvax, ġili, vaw ġili le, jem ħafna parametri u fatturi, ma l-għallura daw il ma telawx, forsa ħagġu l darba, u ma telawx un bat id-dahlu bil-sistema, daw kisimom għalija, jien kieku konna naċċetta, xisimom dak ċappas. Inti eħda jem, għax kjallek il-sistema fa mux għax inti kon tajba, jien kieku, kieku jien kon na biex ma' sistema, mux fl-interess ti għaj. Aħjar nitlef leġizlatura, nitlef ta' wara, u tlajt bil-ħila ti għaj, milli għax is sistema ta' tini palata. Kull min jina palata, tal-jani għajdu l rakkomandato, iġi firri xaħat me jun minn taħt ir rispet tal-oħrajn, ma' jkun xietem. Għaxin metin t min taħt, għu għat il għan fjer. għara kena nisa, did darba kienu fil-leġislatura ta' qabel talaw u ffuta u bil-ħila taħħom raw li mamlu xoħu l-forsi sawa n-nis ma ffuta u darba u talaw bil-kwota il-ġudizzju tal-poplu as-bisġġirru kono xxufu sajjem forzi ma lafx ovjajmen di kif taħħdem legal ma jentax il-lum di kif tibbaji basjata u jkomplu l-parlamentari jiddaħu ma l-dinja kollha kemm aħna redikoli. Ente l-lum jien nista' mmur, aħna tlieta. Nsiru nisa. Immur nsiru nisa. Jien kieku jien ġo kbir. Nissil l-elezzjoni, ta' kien għar stess, immur nibda l-ID card. U naraw il-liġi vera t ta' mara lili. li, xamlua biex ta' parsi u gay friendly. Ara, pero ħana idlek xaħġa. Għare, se jħar su l-istoria. Meta s-saret il-Rivoluzjoni Franċiza, iġviri, jimma man iġtiex il-li minet jismana jaxseplietin impinġu stampa kompletament sewda. Aħna li jedin najdu u li bħalissa, jow tal-nax jiena, ma' naħsepanki. Il-diskussjoni ta' t is-sitwazzjoni hija Jekk inħarsu lejn l-istorja, fir-Rivoluzzjoni Franċiża riedu jesperimentaw ħafna. Għamlu għaxa. ek sekonda. Aħna nipruvaw illi da' suġġetti u nid niddiskutu għom ma' nies illi daħlu għom. Imma daw in nies ma' jiddiskutu għom xmijak, mux l-esti illi jiddiskutu għom. U għalek sabieħ, u sabieħ illi Għeddin aħnat li ta' għeddin n-diskutu għom, il u daw li implementaw ċertu liġijiet, u mal l-istess n-nis li jibżaw jieġi għafronta u għawnek. Ifa, u għalek għeddin semmi r-Rivoluzjoni Franċiza. Għalek għeddin semmi r-Rivoluzjoni Franċiza, għax fi r Franċiza kellek il-giljottina. Dawk li ma jgħablux jgħablu l fizikament. Il-lum li għeddin jagħmlu jgħablu l-krasek metaforikament. Maġor jgħablu l-krasek fir Franċiza, ma taqbilx. Mux ma' sistema li rivoluzzjoni kienet kontrija, ma' ma' sistema ta' rivoluzzjoni, ma' ta' biex maħħa, taħt il-xafra, xsop, u jgħataw l barra. Aċar snin da' me ta' d-dija rivoluzzjoni, u għafet. F'dawk l-aċar snin, per eżempju, mill l-affarit li għamlu, il-liberalizzaw il-divorzju, la' ta' divorzju far kull familji kollha. Għax kull ħat ovvjament il marax xjaħat, indaxħal u ħadda zaħra, l-irġiel, id-nisa jgħid l-ek nsibu iktar sinjur, għafna kalkoli wara snin malli li għal poter, il-Franċiżi anzi tawħ il-poter il-Napoleon, jela li xmaridu xikomplu daw l-esperimenti kolla. Issa, minn dik l-istoria xnitalmu? Nitalmu li meta jkunem rivoluzzjoni, jkunem numru ta' snin ta' esperimentazzjoni, imbaħat jkunem xaħat li prova jew xijuħut, għal ma niftajem xaħat jew xijuħut li jipruvaw jisibu il-kontroll,

kif beda jiġbada dal jitnajdu għal-kollu Dimman in the street, U ħana U jiġba u eventualment insibu kif l-ezagġerazzjonijiet tal rivoluzzjoni indahlu għom l f'dak li ju għacċettabli. Mela, dal-ħafna li jtijġri moru fl-iskejja l-u li tfalli għadu jimlew l bil-fantasiji li jinti jekk inti tifellim ma tħossok li jinti tifla tista dal-fantasiji eventualment Jek il-poplu jazel bil-aqal fl-elezzjonijiet, dal-fantasiji jinerġaw ndaħluhom fil-kodba tal-fantasiji minn fejħarġu u r-realtà tibda timxi ma' r-realtà. Għaxek ġara fl-modi u l-istoria l tal-mua biex naraw xġġara meta ta' qabilna l-istess affarijiet fil-kuntesti taħħom u x-ġara. konvent konvint illi sa' kolnafti t snin noħrajn ta' eżagerazzjonijiet, eventualment sa' nibdew nġbaw. L-Italja, seħħet. l zvezja seħħet. Mela u tal svejde konna, fuq Mela, mela. Da' un-numma la' farijiet. Illu manka rridu, illu manka l-istoria rridu jnessu li jentit kisser monumenti li meta jena nara monumenti nħares leh nejtara, kem batew dak in-nies dak iż-żmien. Jiena kważi kważi nħares leh biex ngħid ara bish dhan, per da dak ta' eżempju biex ma nkunx bħal dak il-bniedem pereżempju, però daw iridu jinterpretaw daqs li bin dak daqs şey, okay. okay. دي... has li kieku qatt meżista, mela xej. Kważi kważi dak jiena ngħid isma' istra kemm batew in-nies dak iż-żmien. Ara ke daw laqas hekk ma jridu, qas ma jrid, iridu ħassruha dik tal

għandek u kol li jessa nibdaw diġaħt tiġri u għet narawa di jemftiet nisinti għaxinti jaxna unek għal-menu jiena jimman diġej kontra l-menu għomu sesu għal-u għek dik ħajtu jgħamal li jrit għahna u il-gay adoptions ftaħi lu kienem za kopja gay li adottaw baby b-dizabilta xaħġat ta' mera xinti biex ta' dotta biex ta' u daw tkellmu kontra l-abort. Għallu jendak kif nistaw speċi l-dittarbi jamma ta' ma għajdu daw li kien għalli jom speċi Tkelmu kontra jew favur? Kontra l-abort. Tkelmu daw kopja gej. Tkelmet kontra l-abort għax adottaw persona baby disabled. Għallu s-sadik jow disabled baby. Aħna jek jitħol l-abort. Eħ, jek jitħol l-abort. Xħan

Fejn ma kienx hemm strutturi għal nies bħalek, allura ħejja noqtluhom. Mela. l-abort fl-Ewropa kollha. Tista' dik issenti d-diskuti kemm jien minix kontra d-diskussjoni, daw hemm element li forsi tista' tgħid għandu raġun, imma dik għandek numru ta' gejs ukoll li llum qed jitkellmu fl-open, għax daw di il problema ta' dawl l-NGOs li daw jgħidulek isma' aħna NGO tal-gejs. U donni jiġbru il-komunità kollha tagħhom. U t bil fors taqbel maħħom f'kollox. Malek kenti għej, daw i pinġuk. bil fors fa' fuq l-abort. bil fors fa' fuq l-immigrazjoni illegali. bil fors li tal it t-falżar. U li huma kontra l-abort. U gejs li huma kontra l-abort, kontra l-immigrazjoni illegali, kontra l-indottrinazzjoni ta' t-fal. Għemgħis saħan sitra kontra

Illum għalija kuk kelli xaħat jiejdli. Aħna d-dajna, nazizmu, fasċizmu, komunizmu, kolla kienu il Illum li għedna iġu l-lum u għu Komunizmu? Komunizmu? Jow se jahlu kif trejt? Fasċizmu liberali. Jibta Goldberg, nisugġerju l jismu liberal fasċizm. U jid-deskrivi propju kif dan tal-lum huwa faxiżmu però femminili, mux maskili, ġifir faxiżmu fasċizmu ta' Mussolini kien taff. Je Imma xorta mm. wa il-fascismu wa wilt il-Rivoluzjoni Franċiza, kurrent Part partikolari fil rivoluzzjoni Franċiza. Danem kotba li t fuq da kollu, eh? dan li għadin najdu huwa studijat, imma dini li li, li tant irrabjani, dan l istudju kollu li sar, ma jasarx il-poplu. Mm. Ma l istudju studju fil-kotba fuq l Għax ma jħallok preċis. il media meħuda min nies li għandhom l-ideologija liberali, allura li istudji li saru u għarbu ma joddux għal U pa għanna Malta, għanna eh, għanna editor partikolari ta' gazzetta li kien play favu l-abort, u l-gazzetta ti għaw jidirlu li għandha timxi pro-abort. Meta tisma eks ġurnalisti jikdbu fuq Facebook, mux għafferit privati, daw jikdbu posts post fuq Facebook. Minxie xaddew f'dik il-gazzetta, tibda tifhem li iva memx memx minn kien ħafna priet ki dwar il-rule il of law u demokrazija fil-pajis, xinu ma ġew fil-sfera ta' xom. Ma mxewx ma', ma demokrazija li tanti pritkaw dwarra, allora il-poplu ma' t kollu ma' sewa sew, xinu jġri? fil-fatt għalek il-medja fil-femati għajt il-fett ħafna mil-kredibil. Għazal mu tal rt news, il għajt tal news, il-dikrussa per eżempju bħalissa, mux għedha tintwera, per eżempju. Għazal l-Europa, għabdu news agencies russi, ma t-istax taraw, ma s-summa l-għax propaganda fu il russi, għemma, temmen fil-liberta għajolja, għax jena għakka stampa wahda bis, xħet jġri. Da, nistaw forse programm ħor il-qoddim. Għanna ġirin jitkalmu, mux ġirin, kol ġemma jitkalmu daqxie fuq il-gwerra. Nakam għallu għanna, speċi da, tilfu diġa r russija ekta daqxie il-geopolitics kifet din, għalef fit dinja Ija għalija l-Europa edha f-istat, xejn tajjeb, għaxan ma il-Brix għet jikber. Donnu, ifimni, pajizik bar bħadċajna u għak jġu jitnejku xiejdu u kollox daw ta' rasom, għamilna l-akbar zbal bħall Europa li flok il-Russja ġibni għamana, għadni maċ ċina. Ma dal dan l-ikbar periklu, għax da' għandu rizorsi naturali kollha ta' d-dinja. U l-oħrajn, għandhom il-production kollha ta' dinja Ma l-inti xaħat li dik, għal-ħal jow għal-menu prova kun diplomatiku, għax il-diplomazija, mek t-tlefni għafli, u x'nisem għaw dejem, u l-um l-arm l u jġildu għuma. U di, di darba, naħseb jena li ġrat, flok n-ġildu għu għarraħna, bħal-Europa, sebna l-Ukrajna, aħna u l-Amerika, U ħana raħu xħajamlu daw. Issa għaddi kif rajta ċeki u koll li għati morru kontra l-gvern. Għax inti jessa għandek ovvijament, ta' kien nisa te batu, n-nis, speċi minnu med il-klas jow l-isfel, ta' għax tiġi tejdlu għax jisma, ħana t-nabatu l-miljoni għal-gwerra. U inti, ma' n-nix medicina ma' n-nix, ma' t-istax l-heater, dal-heater da' mux malta tkun għati ċekri publik. xi xumajna u inti. Fildik, M'għandniex flus għalek, m'għandniex flus għalek, n fl mill-axħar xiet melħu. N-nis ridu jiexu tajjeb. Permettili, sa tolqot anki l-Maltin li m'għandniex bżon l-hiter? Għax aħna il-fondi Ewropej, n ma' t-toro, n mal ma' l-proġett. Jekk il-vit jinaħla, għax ma' jkun xem mill-mak ta' xoħra. Mela, mela, mux jek. Anki aħna li m'għandniex bżon l heating sa' jkun problema. Diet għal-enti il-feminist society li sumponejna fuq l-Europa, l-imponew daw l l-imbirka liberali Enti xeqllum xaw superpower? power eċċajna li għada, mażkili għazdi, kienem, għazdaw għalietu di ekstrim da kienem, xizmim minnom kienem, kienu nħeħħu id-deputati mill parlament is sofija l-parlament taħħum, tipu partit wieħedhom. jiedem daw, għax jidru jidru taħ, għax xe jiffemmenati għalo, xa naredu natu l-imieċta, xaħat robust g� Għallu għum għet neġess, għaj neġdu għak ifinjeta. Enti. kiek sejra l-gwerra, s Ma, meħat, mor, enti. Ma ċina u r-Rusja, l-esbeċ daw jinvestu investu farmamenti, u f-xahat. L-e ma' l-għusma, hej, tu, video. l podcast li li tal-lejna video. Video tal-recruitment, recruitment l-Amerika. n in n-nisja l-armata tal-Amerika, tefaw video tal-kartons, immaġina kartons biex jħajrek t-mur għal-gwerra. Tom Amis? Li rabbew tifla tifla u d-tifla ħat. t fl U daw ekk kolli son ferħanin L-lommi z-zewġet, u ekk li. Un battara rekrutment. Tal-Rusja? Raġel fiħ. Sew daqsek kollu muskoli. U di? Fal-inti, kieku bħala security, fejħat xossu iktar N-ti, bata batu l-eku. l-element, l-Europa b'dil-mentalita, kessir nija. Għax n ġabek li tkun daqxej, jessa robust, mux neċessarjament għax tkun raġel jomara, n-ti kalla taqbel taqbel biex maħan l-Amerika, l-kalla l-bajt. Bħala meċċeja, Imma bata tibda l-meċċeja l-oħrajn. Ta' l-Europa, bata trottis, l-għaleb, tajt għadħarġu mid-dar, jow jafu xinu jġri fit-toro. U meta nitkelmu fuq li kualita edin najdu kem li l-irġil, kważi kważi fil-maġġoranza, l-irġil li għati morru għal-gwerra. e li ix, ela li ix dikohra. Dima, unbata, mek dima, għasti semma Fejtan l-irġil li għati morru għal-gwerra, mux jennisa. nisa, jġbru z-zibel. Jena għad,

Tid-diskutieħ, love you. Apparti, mux tid-diskutieħ, love you. E kollu kien nies li għet id dal-ġen, ma jieġu xied-diskutu. Għax jibżaħ, daw jafu li argumenti bazwina għandhom. Jek kenti ħajkun hemm debajt, e nies ħajibdaw jitqu. U jiprofa jifitċek biex jalaq lekħalek. Jiprofa jifitċek bil-qorti biex jalaq lekħalek li għet id-ġiba diskrimination. F'dal-ġen ta' għet nejxu l-lum. Vodri għalek jenin nis nejdu l-om iftħu daqxajna U għaraw xetibella tibbellawkom? għax dal konsekwenzi ħajkunu ħajja nejdu għakandak 50 sena mux ħajja fil-verita. illum il-ġurnu għata jistaw mux jajdu ktar minn daċċu xħati, ktar ma jajdu ktar t-ġimjon għal-jom. Emma b'nidem li għadu zaħir, u għatikollu bil-fors jitla f'dis soċieta. Ta' bil-fors da' ħaj kollu ċertu problemi f'ħajtu. U jkompli jizdidu, jt-tħarġu. Jt-tħarġu, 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 jt tħarġu ma jek daħħallek ġo moħħok li tipo għandek problema li fil-vereta ma tkunx problema. Ma s-sipel ħad Flok t trabbi karatru strong biex t kważi kważi l-lum. O u għara kif li l-akin u kif t-bħi. Ġitħa Illi ċerti studi illi juru, illi per il besh il pesticidi kellom effett fuq is sessualità tal-bniedem. Ta' zriġiet, u. Per eżempju, fil-Danimarka, għamlu studi u sabu il-li naqas l sperm count. Il-pollution, il-tniġis, kella effett fuq il-bniedem, fuq l-irġiel. Plus il-Parkinson's a-party. Ija. Ima għana din nitkellu s-sada l-affarijiet essenzialment marbutin ma' riproduzzjoni. Il-irġil fil-Danimarka, il-żazax fil-Danimarka, ma' zazax irġil, l-sperm count, iġviri kemmi kollom sperma, kemmi jiproduċu sperma, illi kif jgħacċellu jgħacċello l-imbat ma' ta' til mara te' produċi esri juman ġdijt. Naqas dak sperm count. U naqas u bil-goffi jgħakrizi. Ferba jinsan, 60%. jgħakrizi. U il-bex okay. ziet l-homosessualita, iġviri, itni ġis, iġviri, ħafna minn daw il-problemi, jew uħut minn dawn il-problemi, mumiex biz ta' fantazija, u ma għandhom bazi biologika. Li jgħet jisir zballu, illi dawk li għandhom bazi biologika, u dawk li għandhom bazi ta' fantazija, jgħet minn dawk. Dak u għazbal. Ekku, dak u gbir. Imma, u faċli li għax u għazbal u tilas. Ent ma ta' tkun għazzin, ma ta' tfittex id dettalji għajt u xorta, li mhuwiex kollu xorta. Dawk in-nies njess il diffikultajiet tagħhom ġejn minn kustjonijiet bioloġiċi, jilla u għet li najt il-li nejnu għom, u natu spinta fil-ħajja, għax imma nanemmen li jibqa' lura. Dawk imma ma li il-kustjonijiet li huma jirreferu għal jom mandomx bazi biologika, jena mekk nsaqsi għafna mistoqsijiet. Għax għallura, jekk jien s-safdaqa wahda nipretendi illi jien naf jien irreta l-Svezja, mux semmin l-Svezja. Għallura jien s-san il-bess, il-bess il korona il-Korona u l-bess irjali, u mull l-Svezja, jenna għan fuq it-tron, jgħidu il l-manikom ju U blistess, muħat jimar, s-sax nindħi ċidilijin Superman, għaxinħosni Superman, nil-bessin mantara u l libsa blu, bil għal ta' ħmar minn barra, nitla fuq il-bejtu, naqbess għax jinsa n fluni, jek naqbessin. Il-periklu, il-periklu li ektar mill-li forsi għalina, għal-li għom stiezza. Għazgur, għazgur. Għazgur, l-axħar u maħaj batu. Menti, voldri da, u konna t-kellem, bil-lġijiet li għaddewa u Malta. Dekin għad fuq xaraban, kienem zawġ psikjatri

ti jista xaħat jirrapporta għana u jitfana l-ħabs. Għalek il-liberta, na... li għaw. Għalek, rivoluzzjoni franċiza. Aħna f-Malta, joseph Muscat, għamel dak li għamlu l-Franċizi, Joseph Muscat baat, omru. ma nafx kod baqat għara f-omru, probabilment ma jafx xej. Allura ma jafx li daw l-esperimenti meta sa' rubnadi O xalle u xerba għara jom, għazgħu li nġu l-ewel fl-Europa, f'daw l-affarijiet. Għax l-Europej l-uħrajn għandhom nista kultura konsulenti. Jo jiprofaw Ja, u jafu jiskansaw. Għax, għax, Imma, jentom entom t-realizzaw illi jek muskata, mela muskata me' prim-ministru, mill-2013 sal-2020. Sawa, ma nafux minn kienu l-konsulenti tijaw. A parti kembri. Li kien il-katalista se jahlu, għax jgħamil il negozju da. Imma, minn huma il-konsulenti, per eżempju, fena kadami kellu l-Peter Serraċino Anglot. Tajjeb, u kellu l-kakija karwana, etc. Mela, ejn konċentraw fuq fena kadami. Mela, fena nafu. Min kienet it-tieħ? L-idejat. L-idejat u id-direzzjoni filosofika. Staj taqbel mi għaw, staj ma taqbelx, imma kontaf fej sejjer u l ideat minn fej ġejjin. Muskat, minn umma l-konsulenti tijaw. Tafx għal meta bidelix fuq l-adozzjoni tal-gejz, l-gejz Għal, jena saft, jidilli pe pjazzu pardi għin sasijieħ. Għal, jena saft, kont kontra, ma rajt ktib. Illa, ma biex biex ktib ujħed jħed. Jena biex neforma opinjoni, taf kem il-ktib naqra. Jek tħarxu lej dak il-ktib li jinti bdejt il-program bieħ, jessi li jena lammon ta' kod n-kwota, mux zaħir. Jena naqra. Issa, ftit, issa, dewda xur, e publikajt artiklu l-Ingilterra, artiklu akademiku. Professur il-birax kienet ikellimni għalli għalli l-ammont ta' kodba li inti semmejt, għalli għagġibni. Għax għax ma nifurmax l-opinjoni ti għaj. fil-ħodu, tlajt fuq il-bejt, mattart, rajt ktib u furmajt opinjoni, naqra ħafna. No, naħseb, rejt ma dan għandu raġunita. U l-podcast tek najdulo menni, jess najdulo. Kien kontra l-abort, ġifu fuq l-abort. Probabilment għara ktib u Kien.

ma neja għatni nitkellem ma kom vera niħu għost Mark, ma nafshek teġax tal-al-istadina taħna t oħra. ġurnat uħra u koll namlu podcast diħor ċtaħseb niksru rekord ta' rekord liħorkien Darba! namlu għar, namlu għar nif toilet break u koll toilet break u koll u kopp lo daħki nħar himmin l-enerġija in bad herġen l-enerġija, il-second wind jajdu għab l-Inglis, u komplet. Meta tritajduli. Mux palek, mux palek. Grazie ħafna li n-niskolla li segwejtuna. Għalluna kumenti ta' kom id-dunna x din il-konverzazzjoni li kellna, eħk għem. ħan iċtiju un-għamlu għedda x-xej, n-għibar s-samela, għan kull-mem. Għalluna kommenti ta' kom jek għamiltu subscribe fuq l youtube channel ta' għan nħedġiġkom biex ta' subscribe. U ovvjament iktar matkom proti share jaw, għamlu likes eccetera, eccetera, iktar jitla, iktar jarawoh n-ieżi ġifiri, u tkun u tajnuna ħafna da Daxar, 4.600, għaj għan tella għu maħxra. Grazie, għafna ħbib, grazie tal-li kontu maħna. La maretto, kif morna bieħ? Għobdi, tajib. Maħna s-saniħdu għu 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 għu